Il femito specifica del podcast, o madau che lo spitando in Sydney. Oggi per forse rifletto il femit dal produttore del podcast. Io qualunque individuo e organizzazione ora. Il produttore o il host del podcast ma assumo il lebde responsabilità al scisbali, clem e omissioni ed fil contenuta del podcast. L'informazione intensata nel podcast e abbasata fuori a sé per gli individui. Inselmu l-kom bieb unilqawkom għal-podcast tal-lum. L-lum, ovvjament, pal-dejjem għandi l-Melkim miej. كيف احنا ملكيم راسيو اوكي بدا نتراو فوق التلفزيون اسداو كل اسا فوق الكاميرا انا للبروفيسور اندرو كيف احنا اندرو دي ما او يو ميد ماي داي ها شنو البروفيسور كيف احنا راسيو احنا دايما نعملو بودكاست قبل نبداو البودكاست ديالو اندو منا شي من التاو عرفنا او عرفنا stazzjonijiet anke barra mill-pajjiż u dan kollu illi jirrekordjaw anke l-qabel qabel jingħataw u fil-fatt hemm prinċipju fil-broadcasting vera interessanti fir-radju speċjalment. Illi inti fil-break m'għandek għadħali l-guest jew qabel ma jitlu fl-istudio jitkellmu. Idealment ikunu separati minn ġok u jkollok green rooms separati, tħalihom separati. Separakom. Għax inkera ġieli jintilfu affarijiet li mbagħad ma jingħaddux. Vero, vero. Mis naħseb misni bdejt. Qabel ma konċ inkun onest jekk nirrekordjakom qabel ma ngħidilkom. Mela qabel nibdew ovvjament nħeġukom biex tagħmlu subscribe fuq il-YouTube channel tagħna tkun qegħdin tgħinuna ħafna. Issa wkoll għandna l-membership, iktar nies qegħdin jingħaqdu magħna u ta' dawn nirringrazzjawkom ħafna. Hemm fi żgħira ħafna, però li lna tkun qegħdin tgħinuna ħafna. Like fuq il-paġna tiegħi ċantar Glenn u fuq ċantar ukoll il-ħwejjeġ li libsin jiena u Melkim issa lill-Andrew nlibsu ħdaqxejn ukoll ġewednieħ. Flok Special Intervention Security sa Securities kollha tagħkom għal kull ovvjament li intom ikollkom. iNews fejn ħatkun għedin daraw news differenti li jkun għedin itellaw sommarju ta' news kolla illi tkun għedin taraw għaw Malta. Brand Performance fejn ħatkun għedatejnkom tibnu il-brand ta'kom, brand ġdida, ġifiri itlu fil-pejġ ta'hom u l-om lajk ukoll u diher Imperium illi dejjem ukoll. Jiġbruni ta' kull ġimgħa dakin għaxar, Andrew koll għandek discount, grazzi għalihom, jiġifieri. Forsi koll discount, ma tantx għandix. Half price, half price. Forsi tikda xejn iktar li hlek. Jo għaxar li zaqek minn flok, jiġifieri. Issa naraw, issa nkellmu naqra, meta tkun sejjer. Mela, bieb, ġraw ħafna affarijiet, Malta bħalissa dejjem. Nista' ngħid kważi minn turbulanza sħiħa. Ħafna affarijiet li din jinqalgħu. Naf Andrew li tisti dan ħafna nies anke inti fuq il-programm fejn titkellmu fuq dawn l-issues. Ovvjament issa nitkellem ukoll fuq xi ħaġa li ġrat lili u l-Melkim ukoll jiġifieri, però اشتركني هدى بروبوني لك ها بروبوني لي اوسترا اللي نايد لو ما فلاخر نزل رت ديش بوردا شي اندرو داك لي تحسب فيما سيتواسيوني تحسب لي ادا مالتا بالسا Għana jilek il-pajis għatma, kull pajis, kull soċieta jkolla fażijiet, esperienzi differenti u nies qed jgħixu għab-mod differenti. Jien dejjem nagħti l-eżempju ta' meta xi tiżżemmi l-persuni ta' millek xahar, jiena wieħed mill-aktar posti li nieħu gost immur huwa għand Patrizzo. Patrizzo huwa barbier u nieħu gost immur lo ħaġa jagħmel xogħlu tajjeb. Imma apparti hekk illi nitħaq u fl-istess ħin nirrealizza illi qed niltaqa' ma' nies illi normalment ma niltaqax magħhom, ġirina naturalment il-crowd tiegħi
u ma l-istudenti l-università, u ma l-letturi, u ma l-ricercaturi, u ma l-amministraturi. Allura l-iktar l-attaħin u għamaħħom. Pero jinlax għatija jimur il-pjazza, l-taqa mannis, l-tkellem mannis, jon kella xie post bħal barbir. U għemmek tinduna li n-nis għat jesperienza u laffariet mod differenti. Iġifiri, mela diklu għal ħaġa li dil-ideja li aħna kullħat jisu bl-istess mod. Mhux il-każ, jekk jiena miljonarju u l-lejla waslet lil paga jew fl-aħħar tax-xahar waslet lil paga, jiena l-paga tiegħi hija ta' 15,000 euro fix-xahar. Jiena ma naħsibx li għandi ħafna fuq xiex ninkwita fejtlu kontijiet, li huma l-iktar ħaġa li jinkwitaw in-nies, il-kontijiet kif se tgħix il-ħajja tiegħek u dan kollu. Jekk però jiena għamilt 40 sija, mbagħad 16 sijat jew 20 sija oħra, mbagħad il-mara tiegħi ħadmet u bejniet nhar nexxinha b'xi mod inlaqtu forsi 1800 euro, 1900 euro, għandna l-kera, għandna dik, għandna l-oħra, żewġ tit-tfal, titt magħhom. U tibda tara hemmhekk il-ħajja hija kompletament differenti. U jiena li jinkwitani mhux illi inti tgħaddi minn xi fażi fil-ħajja tiegħek fejn l-affarijiet ma jkunux sew. Għaliex naħseb kulħadd jgħaddi minn dik il-fażi, mhux hekk kulħadd jgħaddi minn fażi fejn jitlu l-finanzi, fejn jitlu li jgħaddi ma. Imma nħoss jien li qisu spiċċajna ħajjitna kollha struggling, nistennew il-paga, jistennew il-paga, jiċċekjaw ix-xirja, nies jiċċekjaw il-lista, nies jagħmlu l-kontijiet u jgħidu wara jekk imurant il-lidil ammont, jekk imurant l-ieħor ammont, sini franka 30 euro fuq xirja ta' 100 euro, mela jiena se murant. Spiċċajna f'sitwazzjoni, mhux qed ngħid li tkun bil-għal, ta' dik il-Malti dejjem kien bil-għal, imma li inti tkun kostrett tgħix b'ċerta difikulti. Mela dik l-ewwel ħaġa, t-tieni ħaġa li qed tinkwitani ħafna hija li hemm dak il-feel good factor li rid ngħid forsi jew hekk iktar jista' jagħti wkoll il-fema tiegħu Madonna. Melke. Melke. Għadħi parma għallu peppiċ. Michael. Illi dak il-feel-good factor li kienem fizmin Joseph Muscat, specialment fil-feel 13-14-15, jissu sa meta in atlet Daphne, sa 17, bejwet juħor dak il-zmin, kiena tem feel-good factor għawi. Kif donnu spiċa Joseph Muscat fil-18-19? Dal feel-good factor, donnu għet imut, għet jispiċa. Et jintefa. Mhux qed ngħid li fiż minn Joseph Muscat l-affarijiet kienu se jintajb u issa se jien kollox ħażin, mhux qed ngħidek. Qed ngħid però li n-nies hemm dan u fil-fatt il-Malta Today għadha kif għamlet ippubblikat riċerka fejn uriet illi dan il-feel good factor jgħat huwa qed jonqos. Is-sens ta' feel good factor mhux. Però l-għar huwa li dan il-feel good factor qed jonqos fost iż-żgħażagħ. U ħafna iktar żgħażagħ qed jgħidu illi f'dal pajjiż jien m'għandix noqgħod. U jien hekk tgħidli li ommi ngħid tgħidli hekk jgħidli li Malcolm u jiena forsi u forsi inti għalkemm iżgħar minnha ma su fil-ġen. Imma tgħid isma' imma meta jgħidu lek 16, 17, 18 year olds, hemmhekk hija problema. U jiena naħseb illi din sintomatika ta' problemi kbar li forsi nitkellmu fuq. U il-feel good factor taħseb illi telaq. Apparti, jgħanajdu forsi għax Joseph Muscat għan sitala u jisu dak il-feel good factor tala. Pero forsi il-way ta' kif kien iwassal il-messaġġ li forsi dak li jkun anka jgħanajdu jitħaqbik u koll kien ikun speċi qed jitħaqbik fuq ċekk ma' xorta tieħu gost. Il-feel good factor illi l-ekonomija kienet ta' tajba forsi ma kienx hemm dak l-influss qawwi forsi ta' barranin illi hawn ħafna min-nies bħalissa. Ettiger grufu għaddal ħafna traffiku u hekk forsi kien għadu ma wasalx, jew hemm xi raġuni oħra apparti. Għal għajlek, jekk inkun onest, jiġifieri fejn tidħol il-nuqqas ta' tranquillità fis-soċjetà u nuqqas ta' armonija u serenità, fil-waqt li dejjem nagħti tort minn imexxex, minn imexxex, ma jistax ikun hemmhekk biss meta joħroġ jerbaħ l-elezzjoni joħroġ fil-galerija ta' Kastilja noqgħu nċabċpul u xejn. Jiġifieri il-ħażin irrid inċabċpujlu wkoll, naturalment qed nitkellem metaforikament. Hawnhekk jiġifieri inti trid tiċċabċaplu wkoll kemm it-tajba kemm il-ħażin. Imma fi żmien Joseph Muscat naħseb ikkrea kultura u ekonomija li aħna qed naħżdu issa. Di l-ekonomija li ġabetna ndependu fuq il-pagi baxxi u allura l-pagi baxxi sew tuhom biss il-barranin, żidna t-turizmu mod straordinarju,
l-overpopulation li misna konnat nindunaw biha ġifieri ż-żieda kbira ta' nies. Miflok organizzajnihom dan nies għax nibqa' ngħid il-problema mhix għax hawn ħafna nies imma għax aħna diżorganizzati. Miflok organizzajna l-traffiku dak it-traffiku. U bdejna nindunaw l-affarijiet li huma l-aktar bażiċi li ltaqa' magħhom in-nies, ċe traffiku li tmur tinqeda ġo sptar, li tmur tinqeda ġo servizz, illi inti fejna fejn tmur f'xi uffiċċju tal-gvern. Ġi dawn is-servizzi tant issa jridu jakkomodaw n-nies u tant mhux qed ilaħqu illi spiċċajna li minħabba fek in-nies jibdew jiddejhom. Mal inti qed iddejjaqhom in-nies apparti l-cost of living illi dik hija parti minna tort tal-gvern ma parti minna wkoll tort taċ-ċirkostanzi internazzjonali, il-COVID, l-Ukranja, il-problemi li hemm issa li se nibdew naraw il-Middle East, dak li se qed jiġri l-Middle East, awtomatikament jibda jikkondizzjona il-kummerċ, jekk inti għandek negozju li ġej minn dawk il-lanħaw se jkollu problema, jekk inti jkun hemm it-trasportazzjoni bl-ajruplani u dan kollox. Ġifieri kollox jibda jarġa' jkollu problema. Ġifieri għandna ċirkostanzi internazzjonali li m'għandux kontroll fuqhom il-COVID, eċetera. Però naħseb jien il-pajjiż daħal f'kultura fejn we don't call a spade a spade. U minn flok għad nesma lejn dawn il-problemi in lejn dawn il-problemi ma ndirzajn jomx. U l-politiċi baqaw galerija, baqaw fil-galerija ta' Kastilja minna li jom n-niset iċaf xpulom dakinar li rebħu l-elezzjoni. Ma di xek. U ndirzajn għasib ħafna issues u kolla parti li forsi ma kienux ta' importanza, forsi għal dak il-li ġeju kol, naħseb kien hemm ħafna affarijiet il-li stajna ntu għam daqxej ġempu u x'isku. Melki. Ja naħseb li għal Andrew fil-prinċipju huwa tajjeb il-cost of living hija xi ħaġa li għawel ta' nies fil-verità mhux ileħu. U għandek ukoll żgħażagħ li mhux ituhom loans il-banek biex jixtru post. Allura jien tista' tgħid li dal-pajjiż ma x'għalqudiem meta għandek kopja żgħażuha. Li da, irrit jibqa jiex mommu jew mommi tfajla? Meta ħajxtri da? U x'ħajxtri bil-flus li qed iħallas għax illum titkwarta miljun biex tixxi toqba. Mala. U ma jtikx il-bank? Ma jtikx il-bank, apparti issa forsi l-qudiem mbagħad niddiskutu wkoll fil-programmi li ġejjin qed jidħlu direttivi tal-Ewropa u ħajjidħlu fuq l-istandards tal-bini li jridu jkunu environmental friendly, daw il-gvern jaf bihom. Però mu jagħmel xejn fuldrien illum jaf mort ixi proprjetà. U within 5-10 years, jgħidlek isma' tittaqla terġa' l-ħajt kollu biex tagħmlu soundproof u dal-affarijiet kollha hawnhekk da mhux jgħidulhom. Tiġi multat. Jew tiġi multat, jew ma tistax tikrieħ, jew ma tistax tbieħu. U mu jgħidulhom assolutament xejn għax il-gvern fil-verità qed jiġi jitnejjek l-importanti l-proprjetà tibqa' tinbih. Għax il-gvern jiġbor ħafna meta tinbih il-proprjetà dik ir-realtà. Li għandek il-taxation fuqa u daw l-affarijiet kollha, li għalija vuol dir hija problema enormi u ankwetanti l-fatt li kif qal Andrew li jkollok 70% taż-żgħażagħ mhux kuntenti fil-pajjiż u jiena nżid magħhom vuol dir anke nistaleta tagħna. Jiena qabel niftakar anke meta kont insifer jien meta konna żgħar. Kemm għandek żmien mal-kemm? 45. Jiena meta konna nsifru. Wara jisu aktar ma l-axar tijem, wara l-axar jume ġilieta, tkun t-tiġi l-ura. L-lum, jena u fodri sħabi u kullħat. Ma l-tiġi. Dek trauma. Taqbet, l-lum taqbet dek trauma, li ġej l-ura. U għara ftit t-terġa t-tla. Fodri xaħġa ħazina. Issa l-gvern jena nemmen prezenti u n-semmejna l-feel good factor. Dak, ifimni, ikun għaw nies li fil-verità tkun oratur. U Joseph Muscat kien wieħed minnhom, Voldri kważi jaf biħlek ir-ramel ġod deżert u tgħidlu grazzi hija kapaċità. U sa ċertu punt hija bżonn juża għax inti m'għandekx tiftaħ ħajnek filgħodu u tibda minn filgħodu l-istraġġara dil-ġurnata hawnhekk. Però issa wittu kittu another extreme għaw il-problemi, il-gvern nemmen li jaf bihom jiena, għax jiena f'ħafna nies jikkomplejnjaw mal-Ministri hekk, fil-verità l-Ministri saru arroganti. Daqs kem kienu fi żmien Gonzi, il-nazzjonalisti vodri ma niddejjaqx ngħidulhom vodri hemm biċċiet minnhom laqqas huma tajbin għal-ġol matab, għalija x'vera l-ksuħat li hemm ta' biċċiet minnhom daw. U biċċiet minnhom qas kienu eletti mill-poplu daw b'mod dirett. Jaħsbu li u l-alla voldiri daw. Għax qed il-ministri, mhumiex jgħinu n-nies, in-nies għandek ċertu nies forsi bħalna nitkellmu.
عندك كلو فوهرين ما يتكلموش والسيرفس ذاك اللي يتيورو انت اللي يقول لك سوينج براتيكامنت في الايات 50,000-60,000 فانتاج فوق البيان ولا حار سيرفا يتيورينا للبيان نيات 4,000 من فوق متى البيان مش بارتيد بصحته نحسب دك كل هاتيا بل فول داك هو كلهم يورغانتزاو روهم شا يجري essa donna ma et jibqaw vol diri anka di ta' ċensura kol ħatjaf għax jiġifieri għandek ix-xandir nazzjonali ċensura totali fuq prattikament kollox fuq kollox kull ħaġa related mal-gvern ma tiġix diskussa nies li jikkritikaw il-gvern ma jiġux mistied niktar fi programmi hemm ma jistax fid-demokrazija jrid ikollok nies li qed jista' jkun l-oppost ta' xulxin essa kellhom difetti nazzjonalisti, però almenu kien qed hemm forma ta' diskussjoni, issa jien mhux ħanejlek li ma tieħux daqsxejn il-linja tal-gvern, kull gvern jipprova jieħu l-linja meta jkun fil-gvern u tax-xandir nazzjonali, imma hemm mod u hemm mod. Issa sfaċċata l-istandards li poġġa Roberta Bela huma tal-waħx ħalija ħafna iktar minn ta' Voldri Joseph Muscadda fim l-intervista dak kien hemm is-serq tal-liċenzji tal-karozzi. Voldri ta' għandna nies qed isuqu fit-toroq jista' jkunu periklu għal kulħadd għalihom innifishom. Karozzi arma. Atfal tal-Ministri ukoll u tal-Prim Ministru wkoll jekk itajru xi ħadda u joqtluh. Għax għalna prattika li ilha tintuża b'rispett kollu. Jekk ilha tintuża rranġaħħa. Mela tagħmilha xi ħaġa normali? Jew tiggrava? Għandna taċ-ċertifikati jew tan-nies li għandhom bżonnijiet tad-diżabilità. Mela jekk tkun vera disabled, bordijiet u fuq bordin int qajt ma' wieħed, naħseb semmejtu hawnhekk il-każ, kellu accident kbir, Voldri vera kien qiegħed prattikament imkisser da ġismu, għalli jinqal li kienu jibgħatu għalija kull xahar. Kull xahar irid jagħmel li ċertifikat. Il-professur titmurem, għallew daw għall-ajbien, għallew hekk għandu jkun ta' għalli mhux ingerger. Għalliex jena għamil dak iż-żmien għax kelli bżonn. Għalli berek daw, għalli xej. U ma jitressaq ħadd. Hemmhekk l-iskandlu tal-pulizija, mela l-pulizija b'rispett kollu jiġi jgħid ma tbaxxix l-istandard. Mela l-ċikku għallaj bierek tarresta ħmel l-ewwel għax għamel xi ħaġa ħażina. Insomma, l-klassika kienet illi f'daw l-aħħar ġranet ħarġet. Ta' driver. Le mhux tal-headlines, tal-headlines ta' newsbook fejn qalu. Illi l-pulizija f'erba' xhur arrestaw ħames persuni li kienu qed jittraffikaw li probabbli. Anke f'kantuniera dawk il-ħamsa sir. Ġew Battis kantal fejn. Jew ftiġijiet. U min jafx ikunu daw ikunu xi tfal. Runners probabbli, ma insomma rejla dik. Għandu għamil beneficju ta' dubju. U mbagħad niskantaw għalfejn ma nemmnux is-statistika li toħroġ il-pulizija. Jew ma nafx min qed ifornijilhom. Jiġifieri użgur li għandna diffikultajiet. U waħda mill-affarijiet interessanti. Li qal Malcolm kienet meta ġviri l-affarijiet jibdew jintnu meta kif qalet persuna l-istudent il-ġimgħa f'tiġranet ilu fil-programm tiegħi tgħidlek li l-istituzzjonijiet hemm qegħdin, l-istrutturi hemm qegħdin, il-PBS hekk issaqsiħu tgħidlu għandek programmi ta' diskussjoni jgħidlek mela m'għandix għandi popolin. Għandi ta' Glenn, għandi ta' Sejju Extra, għandi, ġiri, fil-on paper, jekk tarom, imma il-programmi li iġibu il-kontroversja, il-programmi sari, għax naħseb ta' Sejvjer Balzan, forsi l-unuku wieħed li hemm li tal-anqas jipprova joħroġ iż-żewġ Engels, insomma, jagħmel, għandu linja editoriali, għandu, ma' importax, imma dik ma' dejjaqniex. Imma, ġiri, neħi dak. U Sejvjer mhuwiex l-iktar xandar karizmatiku huwa kittib tajjeb u editur tajjeb u dan kollu ma fejn jidħol xandi mhux iktar wieħed laqwa wieħed f'Malta. Ma apparti dan kollu, ma tanqas għandu xi forma ta' argument. Però il-problema hija li inti għandek programmi li tajt on paper qegħdin hemm, imma fil-verità dawn ma. Allura hemmhekk hija interessanti. Il-ħloqna jisu realtà parallela, ma jiex nitkellem t'il, għax mhux argumenta t'il, da, sempliċi ħafna. Min qed ngħid li su hekk għandek il-parlament, għandek il-bandier, għandek l-innu, għandek il-pulizija, għandek il-kummissarju, għandek il-fim, għandek dawn l-affarijiet kollha. Imbagħad fil-parallel,
ċinna ċaħna najdu? Najdu li aħna tliet għanna bżon namlu l-irkoppa. Tajjeb? Inti għod fil-lista, unna naraw kem tistenna. Dan imur għand it-tabib jgħidlu kem immuġuħ, probabli jistenna u koll, forsi jistenna ftit inqas għax jgħidlu hija privat, u jiena mur għand il-ministru u jgħidlu jgħada. Ġi dik hija realtà, ma fejn huma s-sistemi? Fejn huma l-istituzzjonijiet jaħdmu? Kien iżgħu nitkellmu li l-istituzzjonijiet jaħdmu meta sitt snin wara li nqatlet qatlet defni, il-ġuri tal-mandant għandu ma sarx. ċaħna najdu? Mhux ovvja, justice delayed is justice denied, illa najdu għadi meta konna tfal. Ġifieri, qed nagħmlu affarijiet illi n-nies nalienawhom u dini għall-periklu għalhekk jiena dejjem ngħid anke l-istudenti tiegħi tobdux. Kunu kritiċi, staqsu u tobdix mux il-one way ta' għax jasra, dik ukoll, moħħokem, ma biex tiċċallas, biex tiġi għandek għawek, kellin dux. Għax ma rajtu l-ek li għandru għal-għal-għal. Għal-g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 ħal
brainwashing li volderi jaw li jati jajt endru. Li sempliċi, naħsab jena kolħat ti jiex Malta, tejt li qatt ma raj ġurdin fħajtek barra ħlifda l-aħħar, mhux ovvja. Dejjem kienaw xi ftit forsi jiġru l-emmolaw. Hemm issa bl-ammont ta' ħmiex li hawn. Kullum kien imkisser it-toroq, da ovvjament. Aw splużjoni f'tal fil-ġrieden jiġru fit-toroq, hemm boġibba kważi saru jiġru miegħek daw. Voldri kważi pet. Sar jimxi fuq il-bank, tista' trabbieħ. Tara l-laburisti hardcore. B'da sejjak x'fija. Għax pajjiżi, dajem hemm kienu u pajjiżi oħra jkun hemm ukoll ta'. Għax morna. Però tjonqsu naħseb daw in-nies. Naħseb daw in-nies. Qed joqsu għall-grazzja tal-Alla. Żgur li qed joqsu. Għax jiena naħseb, ma nafx. Jew issa jew għax forsi sirt nara daqsxejn iktar kummenti minħabba li nkunu qegħdin nagħmlu l-podcast. Però jiena naħseb illi hawn Malta għaddejjem minn żmien ta' brain drain qawwija ġifieri li naħseb in-nies. L-ewwel nies ovvjament peress li t-televixin u hekk m'għandniex naraw tipu ta' diskussjonijiet u hekk li normalment forsi konna naraw qabel laqas għadhom pereżempju l-affarijiet tal-wan dak li jisimgħu fuq il-wan jew TVM wan l-istess ħaġa tista' tgħid bil-forsi allura baqgħu b'dik in-narrattiva. Ovvjament bħal wan hija segwita iktar mill-pages pereżempju ta' nazzjonalisti f'dan il-każ. Allura bla matrit forsi tasal iktar ukoll. Allura n-nies m'għadhomx kapaċi ifittxu jagħmlu riċerka. Però jien dak is-survey tal li għandek naħseb kważi. X'inha l-argument inġibajnejja wara. Le 40% tan-nies ma jridux jafu bl-ebda partit. Sa ħames snin ilu. Ma xorta jaraw il-pages tagħhom. Le, jarawhom, inti issa peress fuq dak li konna qed nitkellmu qabel inti għandek ħafna nies. Jibżaw jitkellmu. Għax minn jaħdem mal-gvern jgħidlek isma' lax it-transfer jota fuq hu dak mala dak. Dina waħda mill-iktar issues inkwetanti. Żgur, inkwetanti, però dak ma jfissirx imbagħad ħadd iġi l-elezzjoni u ħajvvutalek il-Labour darba. Jaf joqgħod kwiet hemmhekk jgħidlek issa mbagħad tliet snin oħra erba' u mbagħad nagħmel għandi nagħmel ġol kamra tal-vot voldri. Jiena hekk qed naħseb li jista' jiġi. Meta tara l-kummenti Melki, jiena ġib għajnejja wara u tnejn. L-injorant l-iktar li jagħmel ħoss. Inkredibbli. Nibda nistaqsi daw in-nies. Iwa qiegħ ngħidu tara mitej kumment. U jibda vijux viva jek, u int murħudu jek. Sa dajettant emmek ma nisamaw xej il-pulizija tiħu azzjoni fuq ċertu komment illi kun imeġi viri ma nisamaw. Ila l-ħares n-rapporta kull, mux komment negativa, għax komment negativi. Kostruttivi, u xaħġa. Anki nebbiċa, jima jdejani, ġviri, san nebbiċa ma jdejani, x loħrajn nħu għalija, ġviri, jek inti li li għat insultani, għat tikdefuj, għat tikkaluni, għat tħammiġni, jek inti għat teddidni. Daw kiena, u fil-fadd l-aħħar kien hemm xi ħadd li qal li mmur nitgħallaq, mhux aċċettabbli hu. Jmuss hemm mmur nitgħallaq, għax għall-grazzja tal-Alla m'għandix għal fejn mmur nitgħallaq. Imma mhux dik il-kwistjoni, ġifieri b'rispett anke għal min jgħaddi minn dawn is-sitwazzjonijiet ta' saħħa mentali, ġifieri hemm minnhom daw. Però jiena mhux fuq ġifieri jiena
Laqas anki dawk li ma stonċ Labour jew stonċ nazzjonalisti jew stonċ ħaġa wara. Jiena dik ma ddejjaqnix. Jekk inti il-passjoni tiegħek hija dik, mhux problema. Jien li ddejjaqni huwa li però il-partiti jaħsbu lill-poplu tan-nejk. U din hija mhix aċċettabbli. Jiġifieri jiena nsibha affaxxinanti. U kieku jien. Kieku jien, il-Prim Ministru, mhux il-Prim Ministru issa, bħala kap tal-partit, Robert Abela, irnexxielu għax dejja tkun tajjeb biex irnexxielek titlef maġġoranza ta' 40,000 ta', titkun tajjeb, titkun tajjeb fil-ħażin. You know what I mean, għax kont se ngħid, titkun vera, jiġifieri qabli biex inti titlef 40,000 biex titlef 40,000 ta' x'intajt. Ġara kem titkun il-nexxilek id-dejjaq nies ta' u wara kem ix-xiftjaw nies. U mhux dik biss, mbagħad proporzjon minnhom li għadu żgħar s'issa, proporzjon minnhom mar antinazzjonalisti. Jiġifieri għandek proporzjoni li qed jgħidu ma rridux nivvotaw. Ma proporzjon, jiġifieri kieku jiena l-kap tal-partit ngħid isma' jien naħseb ma jtajm iżab. Rebaħthom elezzjoni fi 2022, rebaħthom sew. Naħseb aħjar inwarab, għax se niġi elezzjoni u se jimsħu l-arbija. Ġifieri, għaliex in-nies mhumiex boloh? In-nies għanajlek, in-nies jiena l-prinċipju huwa wieħed sempliċi ħafna. In-nies jiġri x'jiġri, imma meta tibda tmissilhom. Il-live li ħud tagħhom u l-live li ħud tal-familji tagħhom, you're in trouble. U dak li qed jiġri? Jiġifieri jekk jiena mmur ġo supermarket, l-aħħar darba mmur, jiena għandna aħna ħażebuċa tagħna grocer żgħir. Ta' Marija u Stella, u Halloween dal-grosser, u l-lafsa ta' qalb tiegħi hija meta dal-grosser jispiċċax, vera ma jifdalx grosser jibqa' mbagħad naturalment l-oħrajn ta' sotu. Apparti dal-grosser kollox. Ġifieri isu l-miraklu, da jisu. Ma nafx iftakrok Jackson Caveman, illi kien joħroġ ħafna fucking cartoon aħna fi żmien iftaħ ħalqu u jekk kun jibdew joħorġu l-affarijiet li għandu bżonn dal-cartoon, Captain Caveman kien jisma. Niftaħ meta ma'. Daw hekk jisimhom fi għandek bżonn li tagħti tissibu, għandek bżonn il-bott tal żib minn kollox. Apparti dik il-ħlewwa tiegħu. Però, jiġifieri, meta tibda tara nisa hemmhekk, għalġement nisa ikunu, qed jixtru. U l-aħħar darba. Etna ra waħda id-dur maliex kaffi. Tażilx il-corn flakes jew il-piff puff jew x'il-madhom fihom mal-oħrajn. Hemm naħ differenza. Le, hawn le. Corn flakes u piff puff. Oh da, wow, we are puffy puffs, sam xi madhom. Sugar puffs! Sugar puffs. Tajba. Meta tibda tara di ti tikkalkula, u qed nikkalkulaw dak kemm jista' jkun qed nikkalkulaw fuq euro. Mhux jak le. Ma nafx dak euro. Jiġifieri, mela din għalija dik il-euro u forsi daw il-ħames euros li frankat matul il-ġimgħa, u xi tnejn oħra li frankat minant tal-whatever, u l-oħra li frankat minn hemmhekk, u forsi għalija dawn kienu jfissru 20-30 euros li frankat. Imma għawe ma nġibux in-nies hekk ta' issa. Ma nġibux in-nies hekk ta' fil-li qed nitkessħu ngħidu għax in-nies imorru jiklu, għax in-nies isifru jmorru l-weekend breaks, daw grupp żgħir, dak proporzjon ta' nies ta' għandna ħafna nies li they are struggling. Nitkellmu ma' teachers, ma nafx għax se din xi teacher, nitkellmu ma' teachers mal-kapit tal-iskola. Kemm skejjel li preparawlhom il-ħobs it-tfal. Jippreparawlhom il-ħobs u jgħodu jinkwitaw fil-holidays għax ma jafux se jagħmlu daw. Oh, teachers aħħasom minn but. Eh, minn butu. Ġew parti il-breakfast club. Jew jibatuhom il-breakfast club ħalli jieħdu daqsxejn breakfast tifa, ħalli jifrankaw xi ħaġa l-ġenituri. Iżda mhux qed nitkellem fuq minu traskurata, dak dejjem se sibu, u minu bamer, dak dejjem se sibu, qed ngħid li r-realtà ara l-bieraħ. Apparti m'hekk qed naraw il-problema ta' teachers ukoll tellgħu ġiex students ġiex teachers ukoll illi mhumiex qed ikunu trattati telqu. Ara, jiena l-bieraħ, llum x'inhu l-bieraħ, kelli lecture ma' studenti u jiena għandi l-mature students u dik vera nieħu gost għax dawn kunu jaħdmu. U dak għodin nitkellem ma' wieħed illi jaħdem mal-YMCA. Ma jimportax bil-insemmi għax organizzazzjoni tagħmel ħafna xogħol. Daw taf x'spiċċaw jagħmlu, intom taf x'spiċċaw jagħmlu. Daw spiċċaw ħolqu packages.
Ġifiri jisom rescue packages pal-meta ikun hemm il-terremoti, jekk qed nimmaġinax ma rajthomx, imma li kolhom ftit ikel u qed joħorġu jqasmu dal-ikel fil-nies li għandhom li jgħodu fil-karozzi ta'. Jiġifieri oweja ta', aħna konna mmorru Londra u konna nieħdu skandlu għax kif jingħalaq CND jew kif jingħalaq Marks & Spencer, telhom joħorġu l-kartun, il-ħew xejdu la dik li jilbsu issa xkor hemmhekk itlu fiha, tajjeb, u ftit possessions tagħhom forsi xi kelba żgħira, u aħna konna nieħdulhom ir-ritratti. Ħalli meta niġu lura ngħidu ara x'hemm hemm, ara x'hemm hemm. Dak qegħdin il-gżira u l-imsida u l-belt ta' u l-park tal-imsida ta' fejn jilagħbu żgħażagħ bl-skateboard. Iġveri, ma nistawx iktar nalqu għajnejna. We are in dire straits, kif tuni song. We are in dire straits. Għandna problema. U l-problema ta' dal-gvern huwa li prova ġanna naħsbu illi m'għandniex. U għax aħna nikkritikaw. Issa kemm jien u kemm dal-proxmu li ma naqblux fuq 70% tal-affarijiet, fl-2011 u fl-2013 u 2014 li f'naqlaw l-nazzjonalisti ma m'għandniex. Aħna l-iktar ħaġa faċli. Ragnarija, taf xin iktar ħaġa faċli għalina? Illi ngħidu proset il-gvern u taf kif jiġi jtini xi kuntratt u jtini xi konsulenza bħal erba' buffunati li għandhom madwaru li mhux kapaċi, tajjeb, u jtini konsulenza. Ara lilna ma jtinix konsulenzi, ma jpoġġinix fuq daw il-flashy boards. Għaliex? Għax aħna we go against the grain. Tina fuq rasna. Sempliċement, għaliex qed ngħidu dak li tħossu n-nies. U kieku l-gvern ikun f'sensih. Mhux jisma' lill-buffunaġni li kollu taħdeh, imma jisma' lili, jisma' l-da, u jgħid tagħna ra daż-żewġ titwieġ u xi erba' oħra bħalna, għandna x'qed jgħidu. Għaliex aħna? We have no interest, imma nisimu x'qed jagħmlu għall-matematika, we have no interest, our interest huwa li nintogġbu, mhux li ma nintogġbux. Jiena nintogħob irrid, jiena qed noħroġ minn hawnhekk. U li taħ kemm moħel dak kemm jfi. Imma jien mhux hekk qed nagħmel. Ġri u ħassra li dal-gvern. Qed jagħmel kif kien għamel l-aħħar fażi tiegħu Gonzi Dr. Gonzi fil-fitmexija, sfortunatament, xi għandi amministrazzjoni kbira fuq ħafna affarijiet li għamel, ma fuq di beda jdaħħar rasu fir-ramel, u ma bedix jisma' nista' madwaru, u li kien għamel Alfred Sant, speċjalment fil-98. Kien għamilha dejjem imma fil-98 mod partikolari. Beda jdaħħar rasu fir-ramel. In-nies ma tinsix. In-nies ta' jkomber. In-nies għandek eżempju. Biex nitkellmu fuq l-standard tan-nies. Enti tista' ma titkellem xu tara l-kummenti ħafna drabi ħorox. Ta' daw li jkunu hardcore wan jafu li daw muħeġri lhom xejn. Fodri jinsa hate speech u mhux hate speech jagħmluh il-min iridu. Enti però jekk inti ċittadin komuni llum il-ġurnata, taf li qed taħli sa tgħid li ta' kuljum biex tmur għax-xogħol, sa tgħid li tax-xogħol biex tmur għax-xogħol kieku kellek taħdimhom dawk. Għandek miżerjament 30 euro oħra kuljum paga. Apart il-petro l-iktar li tkun dik għax aħna. Għamilna riċerka aħna ta' għamilna riċerka aħna għax aħna peress l-università qatt ma tagħmel xejn. Fair enough. Niklu għabis, forsi vera wkoll. Imma għamilna riċerka fuq traffiku. Ma x'jaħsbu n-nies stassa, mhux jaħseb il-Ministru li fetaħ u għalaq u fetaħ u għalaq u fetaħ u għalaq. 5 jarda triq, 3 darbiet l-imsida, l-ewwel għaxar itlu. Mbagħad għax ħariġlu d-dranaġġ, mbagħad ma nafx spiċċa l-tarma, jew ma bġiġ żigżag. Issa raġa' għal ladira, għax issa spiċċa s-sar. Għal ladira, raġa'. I mean, come on. Iġveri, jiena saqsejt in-nies, imminkom xi tħossu? Mod b'sempil anonimu, randomizzat, moħbi, ma tkunx ta'. U taw kienu qed jgħidu. Taw kienu qed jgħidu na ċaru tont. Inħossni anzjuż nibża noħroġ mill-karozza. Ammonti kbar ta' nies ovvjament minn 18 sena il fuq li su. Inħoss illi meta nkun fil-karozza nibża li se niltaqa' ma' xi nibża. Kollox biża. Madonna. In-nies qed jgħixu f'biża. Ja biex mura x-xogħol ta' għadu s-sitta ta' filgħodu u s-seba' ta' filgħodu. Qed nibża minn dik, qed nibża mill-oħra. Madonna ta' ħnina. Għandna laqas wasalna minn xogħol. U mbagħad isib lili u l-iskrivan miskin ngħidlu inti kif ġejt qalbi tard. Nipprova ma nagħmilhiex jien, ovvjament, imma biex nati, imma l-junior, jien niġu fiex kien irid, ma l-iskrivan, u inti,
Imax, jena, bat fit trafiku, eħe, bat fit, mela jien da jaf, illi teħarislu, dadu, ħadu, laqqas, laqqas poġġa fuq desku. Però bat qas li jattejt, inti laqqas tista, xo, ovvjament, jgħidlek, orrajt, nafu li għaw problema ta' trafiku, imma laħares il-ħaddima kolla jibdew mor tard tax-xogħol. Għax daħi kolla. Għax daħi kolla. Għax daħi kolla. Le, mala, muxek, le, muxek. Naħslu ħina. Naħfettillu. Da, il-pompira missa mi għavlu. Mux għalek u għandek il-nirs, għandek il-nirs, il-toppa. Teachers. U xofira. Aha, l-għura. Ma ġa mi kienet jgħal. Għax minn fadal. Ek jgħal, jgħamil li zikkiri. Mux minn fadal. Mux jgħak daħad. Għasab li kolħat bħalom daw, jgħamil li jrid. Mux jgħam. Smajt biskola partikolari, xjam li t-tik. Thank you, tal imbit bil-ħa. Andrew, ġabedna flix kun imbit. Thank you, Andrew. Milux għet nisma fuq skola partikolari. Illi Palhed u ekk ovvjament għandhom parking riservat u ekk. It-teachers iridu jmorru post partikolari f'Malta u jaqbdu van minn hemm. Jiġifieri jekk inti tkun min-nord, eżempju, trid tinżel kważi kważi fiċ-ċentru. Trid tinżel kważi kważi fiċ-ċentru biex imbagħad miċ-ċentru terġa' titla' lejn in-nord. Għalek, fodri inti, daw problemi li ħolqhom. Issa fejn tiżdiet it-traffiku inti għax biex tinżel semm isfel biex huma. Issa da kif ġilli qed jiena. Joseph Muscat għamel l-iżbalji li jagħmel ir-reżenja fuq li ġara, għax ovvjament ma setax ikompli jikfena. Però at least kien kellu nies kompetenti miegħu. Departiment tal-gvern b'xi mod jew ieħor konti qed alhom. Anke l-Ministri. Anke l-Ministri kellek ministri ta' xejn. Qed jippruvaw bil-mod tagħhom. Issa ġara li ġara ħażina, da peress dal-verità bniedem insekjur minnhom nifsu. Irid l-injuranti miegħu u nies inkompetenti biex li jgħidulhom daw jagħmlu. Anke jekk ħażin tagħmlu. Għax jiena jekk il-prim inkun naħdem bħal dak il-bravu li qalilhom in-nies irranġaw biex toħorġu għax-xogħol fi x'hemm tridu. Kieku jena kont floku dak. Le l-Prim-Ministru, kont nejlu ġust mur titnejjek. Nejlu uħroġ bijent, jek trid. Jien? U le, għax probabli mux ħajna xilu jisib ġob baħjar mill-li għandu. U għenti meta mlew daw. Id-departimenti kważi kollha tal-gvern b'nisek, problema ħajkollok. Semmejna l-aħħar darba tal-kawza ta' Ġan Pol Sofija. Mhux għalhekk. Illi huma ħadu votazzjoni. Mhux għalhekk daħadu votazzjoni għax żgur mhux kollha kienu jaqblu. Da ma kinux jaqblu magħha l-għada jew jumej wara. Waqgħhom għandek kollha ma' Malta kollha jien daw voti dal-Ministru ma nafx kif joħorġu mill-bib ta' barra d-dar. U daqs li kieku daw jaħsbuhom xi għallat. Għax ċwiġġ daqshom għallat irid joħloq. Għax qasek tgħid wieħed li jixbor iż-żibel. Tgħidlu jagħmlu kummedja bħal dik kif ivvutaw u lagħti jisu ma ġara xejn. Dan huwa l-istess argument li kont qed nagħmel jien l-ewwel simili ħafna. Fejn kont qed ngħid di tan-nuqqas ta' obbidjenza. Ftit żmien ilu kelli lill-Ministru Jonathan Attart. U għatlu smatlu, għatlu inti x'taħseb u raġa' bin-narrattiva miskin forsi għadu fil-bidu ma jixtieqx itlef postu bħala Ministru tal-Ġustizzja ma nafx għaliex. Ma da beda bil-narrativa ta' sotu. U dort fuq għatlu, għatlu għan għat nindirizza lil-customer care ta'kom. Għat najdilom tobduħx lil-ministru ta'kom. Tobduħx! Għalix when the push comes to shove, un arġan najdilom il-daw li għet jahdmu spalla ma' l-ministri, tobduħomx fejn mux sew, għaxan għajdlek sejġri, fit Times of Malta, fit Sunday Times, meta ħarġu, alright? Nafu l-ismiet ta' minn ħarġu, daw l-erba minn nies li kulħadd jafhom, tajjeb, li huma qegħdin hemm biex iseftru lill-partit, biex iseftru lill-gvern. U wara min jispiċċa u tgħid li inti tispiċċa fuq gazzetta fejn joqogħdu javveluk, fejn joqogħdu juri l-ċezz tiegħek, fejn joqogħdu inti għax jien għalija ngħidlek ħaġa ġifieri, kieku din ġrat f'pajjiż normali. Għax jekk tittajlu. L-Olanda waqa' gvern fuq ċertifikat. Il-gvern kien ifittex lil dik il-customer care illi qalet isma ħan ibatuli u hija m'għaddiex u hija m'għaddiex u wara kif nistgħu nirranġaw u mbagħad għax dak jiġi mill-wefi u li ieħor għax jiġi minn hemm u li għax jiġi minn hawn. U jiena l-mistoqsija tiegħi għax tal-benefiċċji. Forse ximkien fil-bot fil-kuruturi ta' moħħi ngħid ara daw forsi ma waqgħux taħt l-iskema. U it-tabib politiku tagħhom ipprova jara kif idur ma'
forsi jemmek nara ximkien fil-foga kolla nara xi dawli nemnem imma fezami tal-karozza fiex jistajjejn il-politiku fiex jistajjejn il-politiku il-ministru najdilkom fiex mistajjejn biex jaxxi biex jifotti skużan il-kelma ek dik il-raġuni mem lebda raġuni oħra un il-rabja ta' faliex għaliex un-bat nkun erbatin warat n-intervista mara tajjeb illi din it-tifla tagħha spiċċat mafġa bit-tajers ta' trakk dawk il-perikli dik il-periklu dak il-periklu mhux illi dan bissera ħaxa ħaġa li mhux tiegħu flus li mhux tiegħu dik ġa ħażina dan periklu u allura m'hemmx ġustifikazzjoni x'customer hu da customer care ikun jekk jien ngħidilkom xi suppost ikun customer care sempliċi ħafna jiġi mel-kim jgħid li jiena nixtieq napplika għal servizz imma ma nafx kif ngħidlek ngħidlek kif se tagħmel mor ħabib tiegħi fil-ċentru ta' social services dan kollu hemm form A u form C u tittimlihom ma nafx nimlihom tibda mela ġibhom għajnek timlihom ngħidlek timlihom u tmur bihom dak customer care mhux ngħaddik mis-sistema minn wara. U biex tara kollox kemm hu tort tal-politiċi għax dan nies li għal-endru. Hawnis anke jinġi li nintaqa' ma' xi ħaġa ma tkunx taf eżatt kif tittamel hawnhekk. U hawnis vera ħaddiema li huma kompetenti jgħinuk. Dak customer care mala jgħidlek kif ħadd israq. Jew kif ħadd għamel xi ħaġa kontra l-liġi fl-aħħar mill-aħħar. Dak qed jgħidlek supposta. Il-gvern jara l-liġijiet jiġu rispettati u hekk u qed jgħidlek hu kif tiksilhom. Illum niskanta daw in-nies jekk humiex kapaċi. Mhux il-gvern tal-Prim-Ministru qed jgħidlek tal-Prim-Ministru. Ma nafx nistaqsi jekk daw in-nies mhux kollha ovvjament, jekk humiex kapaċi jkunu f'dan ix-xogħol, jew jekk hux il-post tagħhom qegħdin hemmhekk minħabba li jkollhom master. Ma tista' taqmes il-kamera ħattard minn 50 tiġik 56 jew aħlek il-tel tliet points u ejja let's put things in perspective. Biex morru wkoll naħseb jiena fuq il- id-gergi li għaw ta' ħafna nies, jgħidu la kax d-gergi, jgħu mħiġax d-gergi, għax jgħin ħajti personali, jgħin profa namela kontent, jgħin fiexan kolli għabtit naqbat nitlaqo mħiġi mkienal kwiet il-ftit li fadal, vodri jgħin għabmot egoistiku, jgħin nista nġi totalment nitnejjek minn nies, jgħamlu li jridu. Emma l-kuxjenza ma t-tejk, xissa tista taqbelu ma taqbilx fuq ċertu affarijiet, jgħin ġeli kieċu jkelmuni nies, ovvjament ħafna minnhom. Għax jibżaw voldiri, jitkelmu daw. Mnalla ta' titkelmu naqra bħalek, għalli għax għalli kieku dik. Il-kwistjoni tal-barranin. Wara defni, il-biznes. Malek, zdiedet. Ma naqsitx. Il-kwistjoni tal-barranin illum, miex l-issju tal-immigrazzjoni illegali, ta' il-gvern laburista. Id-deċieda, Joseph kien jagħmilha, tobi fier, qabela affiġa miljun darb iktar minnu, għax jekk taħ Joseph Muscat kienu jiġu 5,000 ruħ. U kienet tikbel l-ekonomija bejt 9%. Dallum ġaqa tiġibu 40-50,000 ruħ. U kon muħet tikbel 4%. Ma l-intara kem tfajt l-infrastruttura fuqa pace taħt pressure. U fil-verità l-ekonomija tikbel l-ek 4%. Hu average tan-nies kollha li jew. U il-well-being tagħna jonqos anka iktar mill-lat financial. Apparti l-well-being tal-ħaddiema stess. Il-well-being tal-ħaddiema. Jgħidu fl-istalel ta' jew jikru saqqu. I mean issa it's getting to a level li jiena issa jiena mhux qed ngħid għax jiena il-familji anke l-familja ta' missieri kienu jgħixu ġo dar żgħira kienu ħafna tfal, ma dik kienet kienet er oħra u kienu l-boomers, ġifieri ngħidu kif ġifieri dak iż-żmien l-expectations ta' ġifieri drajna b'ċerta standard u llum ħarġejna morna għall-40s, għall-30s illi nies jgħixu 18. U anke inti koppja ejja ngħidu koppja. X'traw għandhom ġiex titfal daw? Ġo blokka flettijiet ta' sitta. Għandek erba minnhom qabdu jikru, jitfgħu lek 10 ġo flet kull wieħed, ma nifdaqa waħda tispiċċa da toqgħod, ma sittin ruħ ġo blokka ta' sitta minnies. L-istess l-infrastruttura mhux tleħħaq qed ikun hawn ħafna kullum kien kull fejn tad-dirħa ta' dranaġġi fuq dranaġġ ħireġ ġol baħar jisu. Stenna x-xita issa. Mala la teġi x-xitwa ġejja waħda tinkiteb da minnha sajf bajja prominenti ta' San Ġiljan tliet ġimgħat bid-dranaġġ ħireġ ġol baħar.
U ma jitkellem ħatu jien li jinkwitani li għamel dalk fien irnexxi lu kważi jikkorrompi l-kulħadd għax qas minn għandu direct interest ma tkellem. Fadri bil-kemm tkellmu dejk għax ovvjament jkunu ħallewhom jagħmlu xi ħaġa li mhux suppost saret. Jgħidlu ħej issa ħobb paċenzja għadna akwiet. U dej, hemm għan-nies fl-aħħar mill-aħħar bħalma semmejt jiena min qed joqgħod ġo daw il-blokok tal-flitz. U prattikament il-ħajja tiegħu saret miserabbli anka wara voldri ta' filgħodu u max-xogħol. Jibla xi sa tgħid traffic. U dak jgħajru, dak joffendi, u jibżal ħajla xi xabba x'inżel xi ħadd għalih. Mar ix-xogħol isib illem għallem jidaj għax wasallu tard. U mbagħad hemm lura d-dar, flok joqgħod relax da. Nies tilgħin iż-żlin. Ħamieġ għax il-verità inti iktar ma tkun nies iktar ħatħammex. Tista' tkun l-iktar bniedem nadif fid-dinja. Jiena għalek speċen fex ma tad-dar u kollha. Nixu kbira hija li u rridu ngħidu, ġifieri għax inkella ma nkunux fair biex ngħidlek, ġifieri li ġara kien li meta Joseph Muscat ufsit ġimgħat ilu għala meta qal għamilna l-kulħadd Sinjur Żgħir, ma nafx ġifieri dana qed jgħix fil-babel tiegħu ta' ġifieri, imma fil-verità dan. Numru ta' nies, minn daqsxej townhouse forsi li wirtu minn għandinna ġuża. Jew kellha diddaqxej dar żgħira li kellu. Taħ il-permess, ġi 3 plus 1, b'żewġ garaxxi jew erba' garaxxi taħt, tella 3 flats jew erba' jew 5 jew 6 u penthouse. Daqqa waħda nefaq biex għamilha ta' żewġ tnej it-tfal. Forsi uża tnej biex bieħhom ħalli ġab l-ispejjeż għall-istruttura, baqalu il-penthouse. U fadallu tnej oħra xi bih. U dafdaqa waħda millu mal-għada, kważi litteralment, 50 żmien dan l-account jew minn flok juri 1,000 euros. Dafdaqa waħda kienet juri kwart ta' miljun, jew 400,000 euro. Iktar. Jew 400,000. Ġieli dana, dan, imma x'inhi l-prezz ta' dik? U l-prezz ta' torrijiet li qed nagħmlu, u l-prezzijiet, il-prezz li nagħtu l-bajjiet, u l-prezz li nbigħu l-infrastruttura tagħha. Hija li aħna għandna komunitajiet skomda ħafna. Jien naf li dan mhux jaqbel miegħi ma jimportax ma jkun ġara xejn billi ma naqblux. Imma nibqgħu nirrispettaw ġuġin. Imma jiena dejjem ngħid il-kwistjoni mhix the overpopulation per se. Li inti però iġib volum kbir ta' nies għexieren u għexieren u eluf u għexieren ta' eluf f'temp ta' ftit żmien. Tajjeb? Biex joqogħdu f'dak li hija hemmhekk li jista' jakkomoda ċerta ammont, il-ħwienet, id-dranaċ, l-elettriku, kollox l-istruttura kollha. It is calling for trouble. U dabdeja Joseph Muscat. U biex jippruvaw jirkupraw ma ninsewx taħna, ġifieri id-dejn kbir li għandna xi 10 biljun euro dejn. Max, għas-surplus Joseph kien jagħmel surplus. Joseph sa qabel il-COVID kien kważi wasal biex nibdew il-kontijiet jiġu appare passu, un bad kien se jibda jiġi l-inti jifdallek xi ħaġa wkoll. Ora ċorti tħallas id-dejn imma jifdallek xi ħaġa wkoll. Ġifieri kemm tonfo iddaħħal, jifdallek xi ħaġa, u inti minn dak li jifdallek xi ħaġa tista' verament naqas id-dejn. Dak kif nippruvaw ngħixu aħna, le? Ġifieri inti tajt isma' jiena għexht, ħallejt ftit biex jiena ħalles il-lon u forsi jekk ikolli ċans narġa' nħallas biċ-ċekstra ħalli minn flok naqtaħħa forsi naqtaħħa fih 15-il sena. Ma ġifieri, però dan biex jipprova jġib dan il-kriżi kbira li għandu, qed jiddejnu b'mod inkredibbli għaf. Laqas il-kwestjoni ta' politika, irri nibda ngħid imma jien qed nagħlem il-politics bħalissa lill-underground jien hu gost jien. U bad nibda ngħid madof se nagħlehom fuq bħalissa jien. X'inhu da? Ġifieri la fuq ideoloġiji, la fuq trends ta' ħsieb, la fuq politiċi li naqbad xi speech minn tagħhom. Ma naqbadx fil-fatt. Allora dik mhux brain drain bħal kif qed tilkom lilhom ma' l-idea sempliċi idea stupidi. Seba' jinruh daddaq xejn ta' pajjiż, seba' jinruh għandna 68 kunsil jew 69 kunsil. Għandna 6 reġuni. Madon, u reġuni tan-nofsinhar. Tal-żgħażagħ taqbel ma' Andrew. Iva naqbel ma' ta' 16. Tas-sindki, jew tal-votazzjoni, ta' tnejn. Le, tas-sindku, tas-sindku. Ma taħsibx li għadhom żar. Ara, nifhem l-idejat, ovvjament, tfal ta' 16-il sena, ovvjament, l-idejat tagħhom huma
inkredibbli u nemmen li għandhom ikunu parti ta' ġifieri mill-kunsil fl-aħħar mill-aħħar. Però li inti per eżempju trid tiddilja jien naf ma' kuntratturi. Jien naf ġiġa nafu hawn nies li huma forsi ta' età daqsxejn ikbar li wkoll isibuha diffiċli biex jiddiljaw ma' kuntratturi u hekk fuq biċċiet ta' xogħol. Jekk ngħidlek illi ara ġifieri jien naħseb illi Anka l-ideja tal-ħajja, skużani, anka l-ideja tal-ħajja tipo ċirkostanzi tal-ħajja, pereżempju jiena, ħani hu minni ta' 16 sena ħalli ma nsemmi l-ħadd. Kont isni jibla, l-għan niskont għadni matur. Għadni ftit imma għadni improvja ħari. Ġibilna gallettini dan. Gallettini m'għandix. Prova ġibilna sponsor. Li nista' ġib l-imbit li ġibtilna. Li ħagġat id-dolli. Mela, li għanna jizgħara, ġibilta 16 sena, inti ta' 16 sena, għattajteħ kontiex, uija, kont tuħu gosti la' pudan kollu. Jina ta' 16 sena, u ta' 15 sena, u ta' 17 sena, kont involut fil-politika. Kont naħdem universisti ħafna fil-politika. L-istess partit dak iż-żmien il-Partit Nazzjonalista, illi nkun nemmen ħafna fih u kon nagħmel ħafna affarijiet u ninvolviru u fil-campaign trails u nservu ta' pickets minn jaf kemm għamilna affarijiet ma'. Kont immaġinak tmexxi imma Andrew. Kont jiena ma qatt ma rid inkun sindku, ma nafx ġifieri ma dejjem ġifieri le kont immexxi. Għax inti jara kemm għandek ċirkostanzi fejn tidħol liġi, fejn tidħol. Jitlu ħafna aspetti mhux sempliċi sindku mhux easy fil-verità. Mhux easy ħafna minnhom jagħmlu froġa, ma. Le nagħmel li hemm nista' 16 li huma aħjar milli hemm parsa. Ara l-bieraħ fil-ġurnat li għaddew kien hemm tfajl ta' 11-il sena. Għamel diskors waqt il-velja ta' Defni Caruana Galizja. Fantastiku. Ġifieri għamel velja eċċezzjonali. Iv Bonello, u manda xi ħaġa oħra wkoll Borġ Bonello. Whatever. Right Iv li qed tistudja l-avukat u dan kollu. Jiġifieri din taħdax il-sena kienet baħtet email li Roberta Mezzola kienet iltaqat ma' Ħalda. Ġifieri. Mela, xet najta għaj. Malala, Jusuf, li kienet tfajla ta' 11 years, kienet ġat tamel blog mal-BBC. Malala, sparaw lambat, bat ħadet il-premju ta' Nobel tal-Paċi ta' 17 sena. Ahmud, Mohammed Ahmud, Zazuh ta' 14 sena ġewwa l-Amerika, serz bal Tennessee, ma don't quote me, ġifieri, se jkun xi għandil whisky ġo moħħed, naħseb il-Tennessee. Allura, dan, għamel kampanja kbira kontra racial profiling, għax kienu jagħmlu ħafna racial profiling, għax inti mismek Mohammed allura inti se tagħmel il-bombi, u dan għamel ħafna. Jiġifieri, u hemm ħafna hemm lista sħiħa l-instanti, kum dak iż-żagħżugħ dejjem sa x'ismu lill-Knisja għamlitu qadis u ma tagħmlu qadis mhux dak għandu xi ġwienaħ ħrabal ġwienaħ ħotela, imma x'kien eżemplari fil-mod kif jgħix. U dan ta' 14 sena ftit qabel 14 sena minn bil-kanser, imma għal perjodu twil da kien jgħin u jitkellem ma' iġveri. Imma dok mhux valu fis-sens. Min ti xed mex, all right, forsi. Le, jina t-najt, dawnu ma' nis, nista' u kuna t-imexu. Le, jina konfi, iġveri jina li għat-najt, għalli ma' noċi ndur ħafna fuqa, bija. Jina t-najt, sempliċi ħafna. Jekk aħna. Naqbdu t-tifel ta' 16 sena, t-fajla ta' 16 sena. U nitfawa fil-borma. Leo, inti mela il-patata ma tixqax xara qabel ma titfaħal fil-borma, mela inti il-ħaxix jekk se tagħmlu fil-borma jew qed titfax xi laħam fil-ħax ma nifhimx ma tixtnaq tfu l-ewwel u taħslu, alright, jiġifieri, mela inti qabel ma titfa' lampuka fil-platt ma tixq sajjara. Jiġifieri, jiena mhux qed ngħid dak, jiena qed ngħid, ejja nsajru, ejja ndaħlu l-ammis, mhux iċċensurawhom kif kont qed nagħmlu li ma jistax jitkellmu fuq il-politika. Fl-iskola, la ejja nittrajnjaw, ejja ndaħlu l-edukazzjoni, ejja ndaħlu t-taħriġ. Umbagħad in-nies, tinsiex in-nies, l-ewwel il-parti jridu jinnominawk, umbagħad in-nies jridu jivvotawlek, jekk jaraw l-identità, jekk jivvotawlek. Jekk minn ta' 16 sistema preżenti li qed għallum, dawn iridu. Hekk hemm checks and balances le. Iktar żgħar iridhom iktar żgħar. Biex bil-Malti iktar iġalhom li jridu ikun trabba ġol-eruq tal-partit. U isma tfajni kemm, għax int li qed inti huwa minnu. Ħadd madu jiddiskuti. Fl-iskola ma titgħallimx fuq politika, folder inti ħriġ mill-iskola da jisu daqslek ikun jaħambu nitgħallem iċ-Ċiniż.
Għerit ukoll hemm bażi ta' xi ħaġa u qabel nemmen li l-pajjiż ħa jerġa' jiġi lura għall-pajjiż demokratiku. Naħseb ħad iġi iktar jiena ħażin. Għax 16-il sena għalfimni, jien kelli 16 bħal-kulħadd. Tistgħu minn ħafna qabel biex. Meta jkollok erba' ġrieden, trid innegozja magħhom fuq ċertu affarijiet u huwa ħafna iktar fuq mhux għax int ignorant, imma jekk xejn żmien tik l-esperjenza. Però ngħidlek ta' 21 kunu ngħidu hekk meta dajna l-vot lin-nisa kunu ngħidu hekk meta ta' 18 niżilna l-vot għal 16 għadnek ġdiema għadna inqas ta' maturità jinaħseb ngħidlek iż-żgħażagħ. Iż-żgħażagħ għandhom livell ta' maturità li huwa ferm iktar qawwi u żviluppat milli kellna aħna fiż-żmien tagħna, għandhom iktar exposure għall-knowledge, iktar exposure għal ħafna affarijiet. Bil-weħda ma ssirx. Bil-wej li qed titrabew issa wkoll, Andrew. Għaliex għax jiena naħħafna li x'kulla qed titraba ħażin. Anke l-mod kif taħbad ċirkostanza magħhom, pereżempju, kważi kważi biex ma ngħidlek x'jikpulek. Ma jafux se jabdu jamlu daw. Per eżempju, ngħidu dan huwa sindku, ġi per eżempju dan huwa sindku. Ġiġa nafu l-bullying, kemm hawn nies qed jagħmlu suwiċidi, kemm hawn. Kif da ħaj għamel l-ewwel ħaġa u forsi ħa hija ta' kritika jew hekk jew ħa jien naf aċċetta permess fuq xi ħaġa. Ta' l-ewwel nies m'għandux l-esperjenza tal-ħajja ħa ngħidlek. Forsi mhux daqshekk matura. Ma jafx kif ħajdilja ma' ċirkostanza għaliex daw in-nies għandhom saħħa li hija esaġerata llum il-ġurnata. Ma taħsibx li dal-bniedem qed jitabba b'responsabilta kbira. Il-piss li ħajkollu fuq spaltu hija enormi u li jaf li wassal ukoll għas-suwiċidju wkoll. L-ħaġa l-liġi kif qed jipproponuha wkoll tipprovdi għal ċerta checks and balances u koll li inti ċerta kontratti jisiru ma segretarju eżekutiv. A parti jekk il- Edin jaħdmu ma Le, se sirek. Mux jisa għattet nejek biħ, sentku tfajtu, sentku jiddaxi il-segretarju. Le, ma di konsenaj, il-lokalità l-um il-ġurnata, il-management tal-lokalità, ma mux li fada l-lum wista, ġviri kull. Vera, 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 skart? Laqqas. U laqqas. Laqqas, l-lum l-lum u għol. Ġviri, anki jemmek, ġviri għanna, ġviri, t-tota, nodu attenti xet najdu. Għandek il-komplement tal-konsil, għandek il-segretarju eżekuttiv, ġviri għandek ċerta strutturi. Ara, ġviri, jina ma nintix tort l-nis li jibżaw għalix jazbu, il-ċansis pero, ġviri jina meta kienu qed jikkandidaw ruħom nis bħal Carlos Zarb li kien zaħir u kien hemm is-sindku ieħor nsejċ ismu jew membru insomma tal-kunsill. Dejjem kien hemm dil-biża li mhumiex ser ikunu kapaċi. Jina ngħid li hemm nies li dej lives up to expectations. Għanna namlu checks and balances, għanna neħduk se pax forsi għamlu suċidju le, imma li ikollhom ċerta ansjeta u stress u dan kollu, hemm dak ir-risk għax intu għamil responsabilta. Jiena naħseb però illi għanna immorru lejn dik id-direzzjoni. Mhux blindly, qed niddiskutuha, qed naraw x'jista' jkun. Per eżempju, ħanati eżempju. Per eżempju, sindku ta' 16-il sena, per eżempju fejtlu kontratti, sa' kemm ikollu 18, ma jkunx jista' jinvolvi ruħu fihom ħam biex nagħti eżempju. Qed nivvinta, tajjeb. Ġifieri tista' tmexxi laqgħa, tista' tiċċerja laqgħa, imma mhux il. Hemm livell ta' jiena iltqajt ma' żgħażagħ u niltaq ma' żgħażagħ. Ta' żgħira li għandhom maturità tal-bliħ. Ekku, ekku. Tinsiex dawn mhumiex pigged biss, dawn l-ħaġa jkunu pigged. U mbagħad iridu jgħaddu mistrutturi, u mbagħad iridu jittażlu min-nies. Il-problema naħseb li dik li ħafna mill-istrutturi jew l-affarijiet li jgħu tant huma mnejkin. Da biex ngħidu dawha bniedem onest jrid jaħdem kif suppost u hekk. L-awtoritajiet u l-affarijiet. Immaġina eżempju dak li għadda minnu s-sindku tal-gżira Dr. Konrad Borxman. Da ara x'għamlulu. L-ewwel Manuel Island.
Endak avukat. Endak gradu avukat issa. Endona bil-kummedja li kienu ħajamlu tal-Petrol Station. Kummedja vol dir dawh bewlu kollox. Ċekkanduna. Fatt mar hekk minister żball il-planning authority kien mar fuq xi ħaġa oħra. Mala, Endona sabu m'hemmhekk dik, vol dir vera miraklu kważi. Inti timmaġina bniedem ta' 16 sena kif jrid jgħaddi minn dak. Uriti tellaħħa. Uriti tellaħħom il-qorti. Issa ħalli qalu l-Labour jisu aħna għenja ħessendku. Ma da waħdu. Erdu l-ħajtu. Waħdu, da erdu l-ħajtu 20 sena. U da 16 rrit juqtit l-qorti. U da 16 sena folderi. Li t-involvi jom, li t-involvi jom. Li mieli ta' idea li biex jamluħ da xol. 18. Għalix, il-riċerkaturi, riċerkaturi. Nema li ta' 16 għandhom idejat brillanti u għandhom ikunu parti ta' ġifiri mill-konsil biex jagħtu l-idejat u t-involvi. U anke dik oġġezzjonaw kienu n-nies biex nkunu għandna kollu. Ġimetta konna tkellimna ħafna fil-vot 16 biex jivvutaw l-ewwel, vot 16 mhux jivvutaw u vvutaw fil-verità. U tnejn meta mbagħad saru kandidati li jistgħu jidħlu fil-kunsilli, mbagħad kien hemm ħafna li oġġezzjonaw. Ġifieri jiena. Ana jidik, jiena naħseb illi jekk nazzu rasna, jiena nkluż. Nazzu rasna u ngħidu tajtu x'tajtu hi. Intkom it-tnej, ma importanix, jien ta' 16 nemmel li għandhom isiru. Naħseb dik hija arroganza papali. U naħseb hija waħda mill-ikbar problemi li għandha f'dal pajjiż. Li ma nagħmlux konverzazzjoni, li ma nitkellmux. Jiena qed ngħid. L-ħarju, let's not throw it out, għax jien naħseb illi anke kien bidlu kif inhi l-idea, imma let's not throw out the baby with the bathwater, għax naħseb illi jem valur kbir fija. Pero, eja niddiskutu, eja naraw konverzazzjoni, għax jista' jkun li għall-argument illi din tista' tsir, per eżempju, minn hawn tliet snin oħra għaliex indaħlu il-civic learning. U dan kollu u tifhem, jew irridu sena biex nirranġaw il-liġijiet, biex nirranġaw l-istrutturi, biex nipproteġu iktar għaliex hemm issues, per eżempju, li ntkom għamiltu aċċenżajr se bkom se tagħmlu iktar tal-liability. Jien ngħidu mirenti liability, mirenti bħala sindku. Inti liable bħala individu, umma liable bħala sindku, ma liable bħala individu. Ġwek jina per eżempju jien tajtorni illi fejnaf dik it-triq neħu l-one ways u din għamilta kontra li ġi u bqgħu deħlin, jien ma nfittxekx biss bħala fil-kunsil, ma nfittxek anki mod kriminali bik bħala individu. Ġifieri hemm issues illi rridu niddiskutu u nikkontemplaw. M'hemmx dubju fuq. U għalek sabiħ u għal-podcast, ta' ġellu medina u għek għet niddiskutu da' xejn. Jira għadem il-bizatijaj, specialment meta' jkunaw Melki mu Andrew flimkini għal-ħin, ġifiri, dik dajem tkun da' xiex li kiku jkunna namlu għaxar sija, ta' xar sija għet niddiskutu. L-importanti ju għu. Ma dak ħajġibinna xie sponsor. Għamlu l-na subscribe fuq il-YouTube channel tagħna tkunu għedin tejnuna ħafna kif ukoll issa għandna l-membership tiswa biss 299 ovvjament jekk tridu tagħmlu aktar premium dik hija affarita komperaw li għandna dik il-299 tkunu għedin tejnuna ħafna u anke dan il-programm jista' jkompli jikber u nġibu nies. Aqwa minn Andrew. Diffiċli. Tajba. Mela, ħana bdida xej. Fuq xi ħaġa oħra. Dak ħajpattieni ta' wara ta' x'ismu. Mela, fil-bidu bdejtlek ġratilna waħda li l Merkim. Pratikament provajt nistidem persuna jiena. Fisem il-podcast, ovvjament. U dan huwa kemm sejjaħ ġurnalist, issa jiena li hija mhuwiex ħanejtek għaliex ċertu affarijiet ma naħsibx illi huma tagħmelhom. U dan pratikament la xogħol li qed jagħmel u hekk kienet fuq tal-qtil ta' Defni Caruana Galizja. U
speċi kif kif daħet lu ismet, lu nishtiq nitkelmu miħak speċi nizimaw daċxie jixxol tijak u għek. Għanna, speċi thank you tal-li kellim tuni. Tista tibat li wahda xinu l-podcast taħk għax għatma smajt bieħ, mux problemu, bat lu l-link u għek jena. Jiġi laħda, għalli jena ma neġiġ fuq program taħk u għalli xintom itnej fasċisti. Bum. Ġena fal-minettajt. Ma nafx, ma nafx. Għallek u kol, fasċistu kol. Le, le, ma nafx, ma fal-minettajt. Le, ma minix fal-kollu. Inti ġudikaj lo, nis jak taf, inti tafni, Melkin jafni, jiena żgur minix fasċist, ġifiri. Speċi li inti tkun ġurnalist u tkun ġiġa, eja nejdu kellu raġun, Da suġġett interessant. Tistanti pala ġurnalist, it-tella ċertu affarijiet il-dix jismu, ftit wara, dan l-istess persona kiteb għax jiena ma kiteb fil-blogs tiegħu jiġifieri għax jiena ma naċċettax illi niddiskuti fuq issues illi mhum jispeċi ma dak illi jaqbel magħhom. Jiġifieri, dawn is dan huwa ġurnalist li sippost. Għalhekk qed ngħid suppost huwa ġurnalist, illi inti tittisma' mill-ġixna ħadd fl-aħħar jew tlieta jew erba' jew ħamsa. Speċjalment jekk anke nies qegħdin jistidnuk, jekk anke jekk ma taqbilx magħhom għalfejn m'għandekx tiddiskuti fuq ċertu issues. Da, ma konniex se noqogħdu ngħadduh minn xi jisu. Aħna ridna nisimgħu il-perspettiva tiegħu anzi biex naraw ix-xogħol tiegħu, nistaqsuh fuq ix-xogħol tiegħu, ma konniex se noqogħdu jinnaf nistaqsuh politikament jew xi ħaġa. Jiġifieri. Le, sorry, imma jiena jekk inti tistedinni jiena ma nistax noqgħod niddeċiedu mbagħad x'man. Jien nista' ngħidlek li tagħmilli mistoqsija ngħidlek imma rċim wiġib. Eżatti, jew minix komdu wiġib. Imma ma nistax qatt a priori ngħidlek inti x'tistaqsini, ġi dak huwa prinċipju li Alla Ħares il-broadcasters. Alla Ħares min huwa jagħmel poddati. Alla ħares min jagħmel il-radio programs, illi naqgħu f'din in-nassa. X'dija nassa perikoluża ħafna. Jiena meta jistaqsuni tien il-mistoqsijiet. Laqas għalija m'għandi mistoqsijiet jien, imma jkollix mistoqsijiet, kolli pointers, inkun għamil ġimgħa nistudja s-suġġett, naqra fuq, nagħmel il-punti, u eħen tik żewġ punti u ngħid, speċjalment jekk se nitolbok xi statistika jew dan kollu se ngħid, kuntant ċajt inkella. Imma pija jien se ngħidlek bejn wieħed u ieħor nagħtik żewġ punti u mal-kim jafax meta nistidnu. U jiġi għax bħalek nisin dinek ma tiġiġ, imma meta nistid. Jena għat l-ekxin il-raġuni. Biex teħafna li ġuni. Għati zewċ tlet pointers li n-diskutu, u bat n-diskutu, u bat l-iktar lista, jgħid li smajn fuq di ma nafx, u jiġbek n-zik, xma fija xie. Ġviri, emmek, issa pero em valur, em leri hor, li huwa leri ideologiku. Jekk ma jaqbilx, jekk ma jaqbilx miegħek. Mela għandna mill-għajjien. Tgħidlu inti faxxist imma dak li jkun. Le, mhux veru. Tgħidlu jiena ġieli smajt komma nħorx gost. Jew kieku jien naqas ngħidlek hekk, ma tinsib skuża u m'mmurx. Jiena kważi dejjem ma niftakar qatt li rrifjutajt bħalissa, ma jista' jkun li rrifjutajt. Mek ma niftakar qatt li rrifjutajt. Lo ħaġa x'jiena nistidan in-nies ma jistax ikun nimbagħad inkonvert għannej li jistidnuni m'ammux sakemm ma jkollix lecture jew xi ħaġa. Imma l-pija ġifieri imma ġifieri dan il-fatt huwa kruċjali. Issa li però jien ħalli nagħti eżempju jekk jiena jkun hemm xi ħadd li dan se jdaħħalni f'nassa jew jaqbadni f'kantoniera u da se joqgħod isaqsini fuq jinnna per eżempju jkun podcast, jew xi ħadd li għamel podcast, jridu affissat fuq l-abbord, jridu akkosta kollha biex nivvinta suġġett. U da jiena ma naqbilx ma l-abbord, ngħid isma' jiena mhux post ijiem. Full stop, mhux post ijiem. Ma mhux. Probabbli ngħidlu, jew ngħidilha, ma nagħodx ngħidlu għax inti qattil, jew inti
baby killer jew minn dal-paroli ngħidlu sma jiena m'iniex komdu niġi għal għalda. Jien fejn jistednuni meta nkun nista' immur. Għandi kollegi tiegħi, jiena ma naqbilx ma labord, għandi kollegi tiegħi illi jagħmlu konferenza żgħira fuq riċerka, vera riċerka, ma fuq riċerka marbuta mal reproductive health, bażikament mal-abort. Jien sejjer hemm u se nitkellem. Se nitkellem. U se ngħid li għandi ngħid. Ġiri, ma se qgħod ngħidhom intkom se tmorru l-infern, ma se ngħid dak li jiena naqbel miegħu u dak li jiena ma naqbilx miegħu. Ġiri m'hemm l-ebda problema fija. Li però inti noqgħod ngħidlek għax faxxist, għax inti m'intix kapaċi, għax inti ignorant. Jiena forsi ngħidlu kieku kull storja li ħriġ kienet eżatta. Jew kellek ta' meġi reverse kultant, per eżempju. Inti l-blok tijak, jien qara minn kulħadd jew tipprova tkun bħala ħadd ieħor. U mhux qed jirnexxielek, u qed titqanża iktar. Ġieri. Taf li xtaqt tinsaq sik għax qed niftakar biex jismu. Inti reċenti wkoll kellek ta' normin ukoll li ħarġet fuq ma nafx hekk fulla fin Malta ħarġet orrajt. U meta kif kienet saqsejtom le li ma ġibx il-broadcasting. Saqsejt il-ħabba tal-broadcasting. Ok. Le. Se tiġi da t-regola l-podcast, l-esteru. U kol? Iva, ġiviri. Ma naqtar ċensura. Ġiviri, fizmin liġej, ġab bdew anki ċerta platforms pal-Instagram, fej, ġiviri, jafikunem, parametri. Ma naħsibx, naħsib ikunem ċerta parametri, ma naħsib ikunu l-uż, impossibli zom kaptu. Ġdana, għana, tafx, kif s-solvija dik, taqbdu l-podcasters kolla, taqbdu mit podcasters li għaw Malta, u tibdew tamlu l-affariet kontra liġi, kontra dak li għattajt il-broadcasting authority. U tara kif il-broadcasting authority kolla tamlu il-reverse. Imma, mux għet najdilkom tamlu għek, imma għet tifem ġviri. Imma għet najdilkom illi dan impossibli li kunem ġviri f'dan, f'dan kuntest, l-impossibli ta' regoli biex għagġellum il-podcast, impossibli ti kontrolla. Anki r-radi u televizjoni aħsa pora. Daraġi u jiena għat tismat għattila mistoqsija uħtilar, ta' jiena, imma kiku jiġi il-broadcasting authority u ta' li għara, għax fizmin tal-elezzjoni, jekk irrid inġib il-Norman Lowell fil-programm, x'tagħmel? Għattila jien, ġifieri jiena tinsaqsi, għattila għax jiena minħabba li naf illi il-diskorsi tiegħu huma diskorsi li jmorru imma direct polarity kontra 100%, mhux 90, mhux 70, mhux 60, 100% kontra dak li nemmen fih jien, ma le ma nġibux. Imma inti għandek kull dritt li tgħidli Andrew mhux se nistiednek għax għall-podcast tiegħek. Ġifieri jien qed ngħid illi jien minħabba ideoloġikament ma nistax u mhux għax meta tajt il-gejz u ma veliġidjiz, meta tajt dizabiltajiet, u meta tajt nżaw dal-klim kollu, u meta najdu li nitkenu fuq eugenics, u nitfaw il-babies li ma disabled, noqtlu għom, namlu ma abortu. Jien, emmek il-qat li nef. Emmek il-qat li nef. Ma pal-istess. Parra li semmejt il-sinti tal-abortu. Ekkon sena. Ellum il-ġurnat, anka sa fejna fjena, meta esir baby test tube, jow, whatever. Sa fejna fjena da għaddit il-liġi li għak ikun ġej disabled, tista. Tarmi, mbagħad kienu l-reversi għaw ftit. Il-PGDM għettajt. Fil-verità anka ħafna borti jisiru. Barra minn Malta, jenidu barra minn Malta. Imma mhux fuq dak biss kienet jgħid. Ma. Le, alright. Imma mhux fuq dak biss kienet jgħid. Le, alright. Kien l-intervista fil-Fleving. Però, ora, jien sa ċertu punt jekk inti tgħid isma' jiena da ma naqbilx miegħu 100%. Kważi kważi preġudikat kontrih u kontrija, fair enough. Imma jien li dejquni jgħu ċertu nies u mhumiex ftit
li qed jippredikaw iħin kollu it-tolleranza u kemm il-lejber huwa. U dak huwa l-argument li jagħmlu li ma jagħmilx l-inklużjoni fil-freedom of speech bla bla bla. Viva, di bħal ta' Felicien, no, ġifieri din l-argument ta' Felicien li qalet illi l-persuni b'diżabilità huma frott għad-dnub tal-ġenerazzjoni ta' qabel. She's convinced minna di, ġridina, u fil-fat il-kotat il-bibija minna, ma l-bibija nafu, l-bibija hija metafora, ġridina, għadet tajt fuq Adam u Eva, kif għalli la ġermi, minna Adam u għurilla, dak iż-żmien ma kienx hemm Adam u Eva, kif nafu parna. Għalina, għalina, għalina. U metafora, metafora li la tintuża minn religjonijiet qabilna, ġridina, il-verità, l-istoria ta' Adam u Eva, u l-erf ta' t-tuffiħa, ġanki t-tuffiħa. Ġifieri, ġidaq tajdin nistax niklu t-toffiħa nibdew nagħmlu dnub, mela dak l-argument t-toffiħa hija simbolu tal-erf. Le, mela simbolu tal-erf. Illi meta tintuża ħażin, issir ħażin. Ġidik, issa, jiena. Imma jiena allura m'għandix dritt, inti m'għandekx dritt, dak m'għandux dritt, imur fejn jieħu gost imur, imur għand Father David Siebek, ġifieri, u joqgħod jagħmel whatever kienet jagħmel, jagħmilu, mhux problema, mhux problema, imur, ma no problem at all. Imma jien qed ngħid, qed niddikjara, anzi jien onest, ma ġibtux fil-programm, jew ma ġibtx. Xaħat tiħor tal-imperium ora fil-programm. U għad, per eżempju, l-ħat tiħor tal-imperium Europa t-istied, no? Incidentu fil-modi, va? L-Adriano Spiteri, per eżempju, u kienem xaħat tiħor ninsa xismu. Terenzi, jistaj kun Terenzi. Ma l-Adriano, ġviri, konsidentu, kienem drabi ma jaċċettax, kienem drabi għalliax fuq telefonata biss, kienem drabi tal-kummenti tiegħu. Iġveri imma ma għax il-problema tiegħek biex fil-verità biex l-imperium Ewropa, għalkemm ideologikament jiena I have nothing zero in common magħhom. Imma jiena għandi problema. B'dak li ili naf li jgħid Norman Lowell għal dawn is-snin. U qabel ma nkun konvint. Illi dan se jiġi ġo programm u jgħid u jitkellem b'mod li ma jweġġax in-nies. Jien. Imma kif ħad kun taf jekk ħadd ma jistiednu? No, le jistidnuħ, jistidnuħ x'imkien ieħor. Imur fuq l-Wan TV ja fil fuq l-RTK, mit-taċ imposti li tiġi fuq l-Wan TV ħadd ma jmur la kontra l-gvernanza. Għaza, fuq in-net jistidnuħ, Radio Marija jistidnuħ, imur Radio Marija, imur radio, imur Bay Radio, u l-Bay Easy, u l-Bay Zigog li għandhom, imur hemm, imur ma dawka u x'isimhom li jdaħqu jieħdu gost, imur fuq il-bajdu l-ġobon dak il-podcast. Għandu tant, hemm. Bajtu bejk. Hemm tant. Ġiri jiena etnajt. Jiena, Andrew, għandi bajis. Għandi bajis. Kif għandek int, kif għandu Malcolm, kif għandu kulħadd. Għandi bajis. Jien sempliċiment etnajt isma. Issa jien vera narak, jiena qed tiegħek da fuċċe. Jiena vera kieku narak li persuna bħalek tiddibatti ma' dal-persuna e għaliex jekk inti għandek ċertu bajis. U għasabieħ, illi nisimaw, wieħed forsi estrem forsi naħ. U naħseb fil-fem, mux naħseb hija żgur mill-esperjenza l-għandi, jiena bej tal-ħajja, insomma, anke l-programm mill-mort, bej li jiktbu wan fuq il-Facebook in-nies u r-realtà meta tintaqa' mal-bniedem. U ma ġieli ġiex affarijiet. Jien nafu mit-televiżjoni mir-radju, ma nafux l-ebda. Issa tinsiex inti issa jaf rajt, sorry Malcolm, jaf inti rajt il-bias il-videos li rajt u ma il-biċċiet ta' daw li kien jaqbel li ġibu. Jien mhux qed ngħidlek li ċertu affarijiet fil-passat ma qalhom xi wek, però għandna l-istorja reċenti di ta' Felicien, issa Felicien jien ma naqbilx ovvja magħha fuq dal-affarijiet. Però di, kienet ċalli meta qalet il-ġenerazzjoni ta' qabel kienet tirreferi għal Adam u Eva. Diġa bujjela. Il-parents, u jien ukoll naf nies li għandhom tfal disabilta u kulħadd dik iż-żibel x'qalt inna x'aħna. U da weġġew. Hemm inti mbagħad qa sufer qisha tagħmel spin minn din il-ħaġa. Biex wan tkun qed tweġġa' fl-aħħar mill-aħħar nies hemm inti għaddien għandek il-likes u għandek il-tlett ijiem erba'. Flok nitkellmu fuq il-problemi reali li għandu l-pajis, għadna nitkellmu fuq Felicien Brinkat u fuq Gordon Manche u l-Pastor, insomma, u dal-affarijiet kollha. Volti hija deviation. Issa meta mbagħad titkellem forsi ma' Felicien
one to one, jew tħallija tispjega l-affarijiet kif suppost. Però jien għandi argument fuq dal li qed inti, għax qed nifhmek x'. Sajja ma mhux tal-affarijiet. Ftaf il-isjen kien hemm l-argument li kien National Television allura għandekx tippermetti National Television għajk. Imma apparti jekk jien qed ngħid, jekk jien naf li xi ħadd, mela, jekk jiena ġejtu ustedinkom. U intkom tgħidu xi stronżata on air live, jiena xi tidni nagħmel. Ma nistgħamel xejn. Nipprova li dak il-ħin. Tiddawwara. Niddawwara, nippaċċja, forsi dak il-ħin hekk ikolli ċans inqabad il-producer u nġibu counter argument tiegħek, whatever, nippruvaw. Però hekk saret live live. Però jekk jiena naf, jekk jiena naf, il-diskors li se tgħid inti jew inti se jweġġa' lin-nies. Jiena le ma nġibekx. Ġieri, għalfe għandi nġib id-diskors illina illi se nġib diskors illi fuq is-suwed mhux meta jien għandi ħafna ħbib tiegħi li miż-żewġin pereżempju partner suwed u li għandhom tfal suwed. Għalfe għandi nġib xi ħadd illi huwa gej u daqgħet ipaċċa xogħol. Għalfej għandi fuq nies b'diżabilità li naħdimt ħajti kollha mal-persuni b'diżabilità u naf kif jitkellem fuq diżabilità u jitkellem b'mod hekk isu biex iskartuhom. Jiena, fuq tiegħi, Madonna, fuq tiegħi, intan, fuq tiegħi. Fuq tiegħi, ġiri, Madonna, fuq tiegħi tirkeb, minn tant, rikbit, irkeb, fuq irkeb, ma fuq tsejtek. Però, ma taħsibx, Valdri, insa l-argument il-norm l-ewwel, qed naqbdu fuq issue soħra li qed narawhom jiġru ta' kuljum. Jiena hemmhekk tbeżżani ħafna taċ-ċensura. Għax fil-verità tindaħlu ċensura ġdida b'mod indirett, mela kinti. Iva, ma taħsibx li faċli tali, nifmek xi. Jiena naqbel eżempju, jiena lija ma tagħmilx differenza hekk gejs jiżżewġu jew whatever, imma jiena għandi dritt inneħħi xi ħadd mill-istazzjoni jew x'imkien jitkellem. Għax da sallu madu ma jaqbilx li koppja gej jiżżewġu. Għandi forsi dritt inneħħi xi ħadd milli jitkellem. Jien naf li da l-argument. Kienaw u għataw tal-COVID vaccines. X'għamlu daw? Laqas tabib ma ħallew jitkellem li kellu veduta differenti. Gwerra tal-Ukrajn u Russja. Bil-fors. L-Izrael u l-Palestina. L-Izrael u l-Palestina. Voltir jedin iħin kollu. N-nies qed naħdulhom prattikament fil-verità tiġi kważi fake news. Però inti naħseb jiena rridu nagħmettu ġifieri għax din huwa diskors kumpless ħafna u interessanti ħafna. Inti għandek dejjem il-linji editoriali. Ġifieri jekk jiena nara CNN, per eżempju, nara l-Fox News, ġifieri nara żewġ realtajiet, isnet nara żewġ. L-arti għataw, l-arti news ta' Russja, per eżempju, għataw. Għas eżempju dik l-Ewropa. L-Ewropa, ġifieri di, kif tista' tkellem fuq id-demokrazija meta għataw mill-Ewropa kollha. Fodri inti qas tista' tara news fil-verità from a point of view. Imma x'fors sanzjonat inqabbal. Imma sanzjonijiet għalfejn saru, mhux għax ovvjament biex inti. Jien ma rridx niftaħar jew xi ħaġa, però il-podcast kien issa ħalli m'għandux view daqskemm jaraw it-TVM u l-programm l-oħra. U l-programm tiegħek. Però fl-istess ħin. Meta kien hemm tal-COVID, konna ma nafx jekk hux konniex l-ewwel, jew minn tal-ewwel itkellimna ma' Dr. Soler fejn ridna naraw il-vaċċin x'inhu fil-verità. Ma kienx qal ma jaqbilx jiġifieri jew biex ma jaħdux. Imma ridna nsiru nafu x'inhu l-vaċċin li llum il-ġurnata ħafna mill-affarijiet il qal kienu minnu fuq tar-Russja u tal-Ukrajina. Jina u Melkim, tant kemm infittxu innaħa opposta ta' Russja, ovvjament, kulx intara televiġi ħadd tara dak Ukren. Però ridna nġibu wkoll perspettiva ta' x'qed jiġib minnaħa l-oħra. Ullum il-ġurnata din naraw meta bdejna nqablu hawn flimkien naraw x'inhu tajjeb, x'inhu ħażin, eċetera, eċetera, x'inhu jiġri. Illum il-ġurnata kważi dak kollu li jedna sar minnu. Għax inti hekk tara eżempju fuq il-gwerra tal-Ukrajna, da alla jbierek l-Ewropa isa l-Ukrajna f'daqqa waħda saret. Ix-xempju tad-demokrazija tad-dinja, ix-xempju tal-onestà hekk. Meta da, eżatt qabel bdiet l-elezzjoni. Ta' kien meqjus l-iktar pajjiż korrot fid-dinja, fuq dak kollox hemm dokumented. Bla oppożizzjoni. Bla oppożizzjoni, bla oppożizzjoni qas hemm illum l-Ukrajna u jibqgħu jgħidulek għax daw Our Brothers u ħadnu l-valuri tagħna. Jekk tar-Russja l-valuri huma ħżiena tal-Ukrajna għandhom ikunu ħżiena.
fl-aħħar mill-aħħar gwerra tibgħatu l-invażjoni tal-Iżrael ukoll issa. Ta' qed imbagħtu n-nies fl-aħħar qed jinqatlu b'mod indirett taħseb wara dak in-nies kollha il-gwerra mhix tajba issa ħanqodu. Il-gwerra mi tajba qatt u naħseb illi għadhom f'xifer. Jena nemmen, voldri, għaxan l-lum għandak l-Izrael, l-lut għandak l-Azerbajġan, mal-Armenja, pratikament kullum kienet. Għam l-Albanija u koll. U voldri, għedin jessa daħla l-Lebanonisa. U koll voldri, għan u għodu għahna flok l-Europa nxejru l-bandira tal-Pace. Pero, s-soddevjajna mill-argument tal-ċensur. Dan u argument jena illi huwa kompless ħafna. Ġifiri, għalix, inti x'tagħmel. Ġviri jekk jiena, mela hekk nieħdu dak li ġara l-Charlie Hebdo, fejn dawn ftit ta' snilu din-newsroom żgħira kienu jagħmlu l-cartoons dan kollu, daħlu kien suhom l-estremisti. Li qatt mhu aċċettabbli u xekk għax. Mhux ovvju alla ħaġa. Wara li kienu ilhom jgħidulhom ħafna wkoll dik it-tejn. Qatt mhu aċċettabbli ta' ma kienu ilhom jgħidulhom. Ta' merkatina ma' l-bib, tista' t-spreja l-malaħaj, tista' t-sottom bil-bajt, tista' t-nizzilom it-tarsa l-karotza ma' fġiħ il-Madonna, ma' t-spara xorba. ċviri, it's a line that. Domando xie qabes għat. Li ma' jinqabes għat. Għat. U xinu. Imma, jekk jena naf, illi għan jgħat nifunzjona ġa komunita, fejn li t-tnejjeg Muhammed ija insult. Where does that leave me? Għad il-verità għandi ftit problema biex minn naħat najt aħna ma jistax ikun niċċensuraw l-arti, il-cartoons, etc. Minn naħal oħra qed ngħid ma allura x'inħoss jien ma jgħodx. U din poġġini f'lili fi kriżi enormi. Ġifieri jiena minn naħa ma nixtieqx illi l-komunità Musulmana. Ġifieri dawna jekk jiena kif kienu jagħmlu l-Guantanamo, le kienu jaqbdu l-bibi u jpoġġuhom fil-period tan-nisa u fil-ħmiġ fil-ħmiġ, il-Koran, kienu jpoġġuhom l-me. Jekk jiena naf li dik hija xi ħaġa li lili tweġġani. Ġifieri, where aħna kif nistgħu ngħixu flim, għax at the end of the day, il-bażi tagħha l-ħaġa mhux ngħid jien, mhux kif imma biex ngħixu flimkien. Issa tajli allura se noqogħdu, mela dak għax il-bib ma nistgħux immissu l-Koran. Li ieħor għax ma nistgħux immissu l-bibja u l-Adam u Eva. L-oħra għax ma nistgħux immissu l-gejz. Li ieħor għax ma vera, għalhekk insibni jiena diffiċli nsib soluzzjoni. Imma hija kumplessa ħafna, hija diffikultuża ħafna. U ma tantx għandi tweġibiet. Jiena però ngħid, imma ma hemmx mod ieħor Madonna biex imwasslu messaġġ. Jiġifieri jiena, għalfejn kull darba normin l-ewwel qed ngħid, ġifieri biex nagħti eżempju, jo hemm bżonn inkunu tant grafiċi, u nkunu tant skjetti, u nkunu tant wispju anki kif ħares, anki kif iġipruhom, anki kif jagħmel l-espressjoni. Le, għalija mhix aċċettabbli, ma il-mibeda mhix. And anything that leads to hatred għalija jien. Jamela fejrit, ma jistax imur il-pjazza tal-belt, ma jistax imur l-stadium tal-futbol, ma jistax imur jara l-Inter, jgħot jamelek, ġviri jamelek, għandix problema, għandix problema, imma jien, jekk nista' nevita id-batija ta' xi ħadd, jien il-programm tiegħi jrid jkun diskussjoni, analiżi, u kif qed ngħidu aħna, jiena Melki ma nafx huma l-pożizzjonijiet tiegħu, ma nafx fejn fl-ima' parti tal-kontinwum ideoloġiku jaqa', ma nafx, mhux ovvja li naf, ta' sekk. Ma nafx li Peppi flima djel u jmur għall-estrem liħor, mesagġerazzjoni. Qed tifhem, iktar inxaqleb lej Peppi jiena mill-lejmel kemm ovvjament. Imma ma nafx, ma ta' sek jiġu fuq l-abort ma tkellimniex mod imma mod rispettuż. Ma kont se naħalli lin-nies jitkellmu li aġuna nemmu l-babies, aġuna mod difettużi. Le ta' hekk ma kontx inħalli, kont nitfa' switch, nitfi' dawl u nitlaq id-dar. Jiena huma. Ġifieri jiena qed ngħid. Sakemm nara level ta' rispett, anke jekk ma naqblux, I'm good. Imma mhux beyond that. Però efhemni qed nifhem jiena x'qed. Hija diffiċli ta' ma nifhem x'qed tgħid inti, però fl-istess nief sinti llum qed tirrealizza forsi iktar minn qatt qabel. Isni raġel sar nitkellem. Bl-ammont hemm tanjes li daħlu fl-Ewropa li jieġu minn backgrounds differenti, juwa fatt. Ma jinn, meċxunna negozju, taxis, liker, ordna l-lejla,
Orna l-lejla. U għajdilom, għara, Pakistan. Għajdilom, Pakistani. Nisem il-Pakistan, mit-Tibet, mil da, mill-li għor, mill-li. Ġibuli xikel. Il-bija, ġibuli. Għajna kismi għalieġ. Le, vera, ovvjament, l-lume mxju għek, ma fil-verita, it's not a solution. Inti li l-Europa mx tamel tfal, uġib minn barra, jisom, daqs li kikun nis, xtrajt kaxxilma, ġibta, nużaxħa, fiex ħenerit narmi għal-ura. Ma jima raħiċek, jina nara li dawn il-nis li etikol ġviri aħna erħila l-Europa mħiċajn itkenu fuq Malta. Malta għana dal-fatur, fej qabel kellek rafli 5,000-6,000 twelid fil-sena, kull sena, issa neqassu għamki jgħet jinżlu għan qasmin 4,000, ġviri jgħet jinżlu. Ġviri u għet jizommu n-numri il-nis li ma barani. Issa jena, frankament, jitwelidx bejn Maltija u Pakistani jitwilġ baby nofsu Malti, nofsu Pakistani. Jitwilġ nofsu Nigerian. Jitwilġ jena għalija, ma nistax nifhem. Where the problem is? Għalix dan, kew kellin qaxru, kew kellin qaxru, u jena netqaxxar, inkunu bħal xulxin. Fima, ma nistax nifhem xin il-problema, jien m'għandix problema il-Malti, il-Ingliż, jena rrid ngħix f'komunità. F-serenita, jindik. Jien anka jiena, ovvjament, kulħadd naħseb li x-xjuli għalli tgħix f-serenita, imma jekk iġġib ta' montant kemm qed iġġib nies li daw qed ikunu iktar mill-li Maltin, daw eventually within 10, 20, 30 years, ħajkunu f'maġġoranza whether you like it or not daw. Trid inti mbagħad tadatta s-sistema li jkunu qed jagħmlu huma. U sa ċertu punt. Jina nara nissuet fil-banet, nissuet. Ġviri, indijani l-aħħar darba fil-festa ta' San Giuseppe ta' Zerbux, nżinna neħdu drink, kien għal-mara. Ġviri, kien hemm grupp ta' żgħażagħ indijani u Pakistani jisfnu fil-parti kien hemm daġġa radio ma nafx minix xejn kien hawn jaqgħu mosu jiddawwar. Kif tista' seħilhom mużiċisti daw għax iqogħdu l-babas is-CD u jista' jirsiba. Għadha parsi tagħmel xi ħaġa jmiss iswiċċ ma whatever, jien preferi labba fit-turntable u daqshekk. Imma ġieri jiena babas ja ġoħ. Babas nsejte fil-bjondija. Imma ġieri jiena m'għandix ġieri jiena is-soċjetà dejjem kienet organika. Ġviri, il-poplu Malti dejjem kien organiku. Ġviri, tiġi tgħid li aħna ma tħallatniex mal-kavallieri, ma tħallatniex mal-Franċiżi, ma tħallatniex mal-Ingliżi, ma tħallatniex mal-Norman. Ġviri, aħna dejjem tħallatna. Imma l-problema n-norm, n-numri, Andru. N-numri. Imma xin il-numri, ma tistax. Sejġri, sejġri kollha Pakistani. Le, jiena x'ħajġri. Sejġri kollha Pakistani, b'daqshekk. Għabel kienet tiffunzjona Malta ma fis-sens binqas. Ngħidu deliveries. Kien hawn Maltin li kienu jagħmlu deliveries u hekk. Il-problema li għam bżonni għaktar deliveries il-lum Ela li xaw iktar njess Bumotem dirett inta taqbel Ma l-politika ta' Joseph Muscat Għax da' okri għaxa Create more demand Ovvjament, tiktar njess Ema kem għandu musajrin ek Kessa flok Darba Joseph 700,000 nġibu 800 Bera darba Joseph Muscat għal xaġa li nijiva Ili biex naqraħilkom di by the way Ma Dile, Joseph Muscat darba minna Ma għajt il-battri ta' Kien għal ħaġa ta' interessanti għal għal li Malta saret kosmopolitana. Kif saret Melbourne, kif saru pajjiżi bħal Londra, kif saret. Ġiri, jien meta mmur Londra, meta mmur Ruma. Londra hemm suċċess imma. Londra, mela m'hemm suċċess, minn meta mmur Ruma jien, meta mmur. Għax jien kull ara, jien l-aħħar darba, l-aħħar li tlajt Londra. Ah, vera faxxistin, mela tlajt Londra. Kien hemm wieħed għalissa mhux biċċajt, ħarira kelli l-arloġġ jidher. Kien tad-deb xismu. Għalli ġibidni hekk fil-ġemp u kien wieħed anzjan. Għalli kan ngħidlek, għalli hawnhekk bħalissa, għalli jaqtawlek idejk biex jieħdulek l-arloġġ. Għalli tant intlejna barranin ħatmu sejf Stebbings Londra. Londra, Stebbings inkredibli, sparaturi fl-iskejjel, sparaturi. Semmi kemm trid, wienet nis jittalbu barra. Għalli li tal-biża, għalli ġejna f'sitwazzjoni, għalli fejqa ċi darba konna l-Ingilterra hekk.
Għalli jiddispjaċini għalli speċi ġbittek, ġbittek. Ma xinu l-punt tiegħek? Jiġifieri s-suwed tagħmlu hekk? Le, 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 mhux is-suwed, mhux is-suwed, imma tant l-Ingliżi, le, le, l-Ingliżi kellhom ċertu pride qabel kont ħares lej l-Ingliżi, speċjalment aħna l-Maltin konna nħarsu lejhom tipo illallu l-Ingilterra kienet għaddejja minn żmien vera tajjeb, kellha inqas barranin, inqas influss taħlit, eċetera, eċetera. Mhux qed ngħid illi huwa ħażin it-taħlit xejn affattu. Però il-problema li forsi bdiet ikollhom l-Ingliżi ma' żmien ma bdewx jirrealizzawha, illum il-ġurnata aħna ġejna bħalhom. U flok tallimna mill-Ingliżi illi l-ammont ta' nies illi beda jkollhom fl-aħħar mill-aħħar ma kienx vera tgħinhom u l-Ingilterra kienet qed tinbidel u qed jiżdied ħafna iktar il-krajm, qed jiżdied iktar id-drogi, eċetera, eċetera, qed jinfetħu iktar. Hu jenet ta' nisbarrani mill-li tal-Ingliżi u allura l-prezzijiet tal-Ingliżi kellhom ibaxxuhom biex ovvjament jibdew jikkompetu ma' daw. Mela huma kienu għaddejjin minna u konna nafu li għaddejjin minn żmien ħażin. Aħna bdejna naraw dat tibdil jiġri fl-Ingilterra u xiflok tallimna minn fuqhom. Naħseb ġejna liqgħet jgħidu, mhux speċi għax ovvjament ftit barranin bil-forsi tiġġib. Imma il-problema ta' Malta foldri saret Malta kollha, kif tkellimna fil-bidu tal-programm, il-korruzzjoni, il-mintaf. Anka nies qed inġibu qabel konna nġibu nies ta' livell, anka minn pajjiżi ta' third world countries, inkluż indjani, però kienu kollhom Ingliż tajjeb, kienu kun xef li gradwat u hekk. Ta' xamlu, illum nafu li jeta ħalsu 1000 euro biex jiġu għawdaw. Jispiċċaw għaw iġibu għazi kollom ġob, għax ta' parsi jiffirma għawlom, mandi xnambi, għax ma' zibtek xtajje bla bla bla, ma' da, ħallajtu ħallas 6000, issa 6000 għalih dak, daqs li kiku ħallas 50000 ħne bla mont. Da' mux ovvja ħajħloq lok ċertu problemi u problem mux għannejta x-neġassarjament ħajkun violenti u għagdak mandu xol, tfajtu għaw fitriq. Ta' ċansijiet huwa li jista' jkun li jisraqlek. Jekk tfajtu ġo restoran ġol kċina, da' jekk qatt ma tgħallem ikun kok, kif suppost. Ħajellekja fuq il-ħajġin, ħajellekja fuq affarijiet oħra. U fodri m'hemm serjetà, Switzerland mhux mill-barranin magħmula. Emma mor idħol Switzerland. Jekk ma jkollokx l-Awstralja mhux ukoll hemm sistema ta' punti, sa l-Awstralja mhux ħeqgħod jgħidlek għax inti Swed jew Indjan jew whatever, kapaċi. Tidħol u għandu bżonnok il-pajjiż m'intix kapaċi tidħolx. U badna ġibna kollox basta l-importanti daw ħalsu l-flus biex jiġu u mbagħad alla jaf minn igawdi. Infatti issa fajnihom kollhom kien u kulħadd. Infatti issa Roberta Belek għal speċi issa jippruvaw emissa. Ija missjoni ta' ġenerali l-pajjiż għaffeċ kollox, voldiri dik il-verità. Jiena s-sitwazzjoni assolutament ma nintrepretaħiex dak il-mod, assolutament. Ġemma nistgħu naqblu qatt fuq. Jiena ġifieri. Mela ħana qbdu fuq xi ħaġa oħra. Ma nistgħu naqbel qatt. Jiena għalija l-konvivenza hija possibbli u li għandna bżonn huwa ntejbu l-policies tagħna. Aħna meta qed nitkellmu fuq in-nies minn ċerta komunitajiet li qed jagħmlu ċerta xogħlijiet. Jiena mhux in-nies irid nirranġa. Irid nirranġa l-ekonomija, irid nagħti pagi aħjar, irid ikolli sitwazzjoni aħjar tal-ekonomija. Ġbidina m'għandi l-ebda, l-ebda biża, m'għandix biża illi fejna fit-tfal tiegħi jiżewġu xi ħadd minn komunità oħra. Il-biċċa li biex tikkompeti biex nikkompeti jiena mal-Lidl. Il-forsi irid inraħħas il-prezzijiet. Li jien naqbel miegħek li inti qed tal-ekonomija, però jekk mhux ħanżommu l-istandard, fuq din l-istandard x'inhu inti? Li trid eżempju biex tkaħħal ħajt barra. Ma jistax jaqbel. Ma tistax taqbad tarma biċċan jagħma u dik. Eżatt. Qed inapplikawha u jekk ma kont. Ma jien hemmhekk naqbel miegħek. Mela l-Malti irid bil-forsi ġib cherry picker jitlaw dik jiġik wieħed. Jo, mhux wieħed. Għaw kam trit minnom mis-sirja u jiddendel. Naqbel mija kemmi. Es-sirjan joħodlok 500 għal-Malti, jellek ismin irtin ġib iċ-ċerri pikker irtin joħodlok 800. Milux ġib. Xoħlet teħel ma. Pero,
تجنراليزاشو كولاج عليه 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 اللي بال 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 هارنس لا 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 اللي بال فلكة فلكة لا اسف يا ما ولدها بالسكافولي بالسكافولي اجري اجري بالسكافولي اجري اكلو زغور مستن انفنتا وشفا لك يما فعشان نبذر ما مش تعمل شيء واحده هو اجل شات قال لي العالم بالسكافول اجري اسابحال كوكو جيب فورسي لي هور الخوخ يو الكوجينوخ Forse kien jgħid li nisma' qogħod iddendel bil-valli. Ma mek id-dor tal-gvernijiet għax imbagħad ifhimni, ma qas nistgħu dejjem waħlu fil-Maltin għax kulħadd faċli tittembraħhom tgħidlu għax int razzist. Jekk dan qed ibati jew biċċiet minnhom għax sar ma jistax. Ma xogħlijiet li qed jagħmlu dan nies huma xogħlijiet li l-Malti ma jridux jagħmlu. Isma ma jridux jagħmluha għax da sar biħsieb qabel, speċjalment iktar minn issa biex kissru. Dak is-suq partikolari. Ej, ma minn minn pereżempju jekk tieħu taxis, minn irid jaħdem fit-taxis, seta' hu jiġi jmellux meta kien hemm meta kien hemm il-Pride March biex ġejt lura użajna taxi. Taxi kien minn ġuvnot Malti minn siġġiew. Jiġifieri tista' taħdem imma jiena almenu jiena bħala Melkien ma narahix xi ħaġa ġusta li jekk qabel bniedem kont ħalsu għall-argument 20 euro sija biex jinnaf jagħmellek biċċa xogħol. Illum għax daħħalt ħafna iktar nies, qed joħodlok 10, mela dak l-standard of living tiegħu baxx jgħidulu. Bl-iskuża li isma. Wen irranġaw dik? Enti, imma kif ħad irranġaw daw ma jiġi jirranġawha? Imma ma nirranġawx laqas billi nitfgħu t-tort fuq il-ħaddiema. Ġifieri l-ħaddiema inti waħda mill-soluzzjonijiet hija li inti l-ħaddiema li għandek miegħek tagħtihom pagi. Ma tajbin, u inti għandek ikollok il-kuxjenza u tajt isma. Jien, mhux kif kienet ikellimni mill-lu xi ħadd, all right, waiter ġo ħanut, għalli nieħu 9 euro żewġ Malti. Allu barra nieħu 45 euros. Għalli mhux ovvja li jippjegaw lilhom, imma le, sorry, inti tannejk hu. Ġifieri da sit ta' ristorant lili għax Malti itini 9 euro. Mhux għax manager għax qed nagħmel. Ma kif tmur tiftaħħal, ej ngħidu da, irid jaqbes għal dal-barrani. Kif imur jgħidlu isma, jgħidlu inti kif jgħidlu tindaħax, jgħidlu mhux bien, itlaq ġib ngħid oħra flokok. Voldri jgħidlek itlaq għax jiena issa nista' ħallas bil-fajf għax hawn daw. Voldri huwa ħażin dik però mhux ifhimni mhux daqshekk kieku sempliċi kif qed tgħid inti taqbad ollil pagi. Mhix daqshekk faċli issa hawn minn għandu kuxjenza u jipprova jagħti l-aħjar b'xi mod li jistimma jiena jekk qed iġġieb li nies li fl-aħħar mill-aħħar daw ikunu Maltin tagħli japprofittaw ruhom mill-barra. Jien voldri mhux qed ngħidlek jien li mhumiex l-owners, imma jiena jekk ħaġġib li għandek restorant. Mela dak ħallas bit-10 euro. Fetaħlu ieħor deh, qed iħallas bil-450. Dak jista' jżomm il-prezzijiet irħas. Il-Malti u mhux il-Malti biss kulħadd. Il-prezz ħajara, inti, issa nkunu onesti, tmur tixxi minn ġo ħanut għax taf li rispetta l-ħaddiema sewwa li għandu. Jew għax għandek il-prezzijiet aħjar. Jien ngħidlek kulħadd il-prezzijiet aħjar jara. Jiġi tnejjek għax inti qed ħaddem forsi Maltin li m'għadhomx jaħdmu. Sekk f'dak is-settur. Ħan semmilek b'ħanut viċin tagħna mhux se nsemmih għax x'ismu. Daw huwa tal-barranin fis-sens għandhom kull dritt jiftħu x'ismu. Jgħat xieħanu dbej xieħames minnies, iġifiri l-spejjes taħħu għapparti mek jiexu fl-imkien daw, iġifiri l-spejjes huma minimi ħafna għal dak li jiena mmur nipprova niftaħ ħanut, nista' għadda jiena nikkompetilu fil-verità. L-ekonomija huwa monstru, forsi li fil-verità jaqta' minn kullum kien. Diffiċli ħafna. Plassek anke kważi fil-ħanut jordu. Kif qed jgħid rak nara allur inti trid il-Malti jiġi jgħix dak it-tip ta' standard li qed jgħixu daw in-nies. Daw mhux qed jagħmlu standards tagħhom jew. Imma l-problema il-problema li se jrina l-istandards tagħhom kważi jrina l-istandards tagħhom. Għax mhux bil-kontratt tiġri, ovvjament nemmen kif. Tajtkom eżempju jiena stess jiġri. L-ewwel semmejtlek il-palli dilu hekk, mela l-lum tal-merċa. Isma' jista' jikkompeti. Le mhux email. Għax insomma, ma tistax tikkompeti mal-lidil għax diffiċli. Ejja, ma l-għax ta' biex ngħid insomma, ara, l-ewwel ma tista'. Taqbel u ma taqbilx miegħu l-MP Alexa Ġusa Liba.
jiena li kellu bajt fenomenali da li tkellem fuq il-problema li għaw li għet jolew ħafna b'mod eżaġerat ċertu affarijiet tal-ikel. Da, għax ma nafx jien dal-pajis jew kollox bil-kontra, ħarġu jattakkaw għan-nazzjonalisti. Il-Chamber. Il-Labor kważi skiet, assolut, maħalleħ waħdu dik, tobi fejn lejh illum ankallhom reġa' mill video ieħor. Mill-iktar nies li qed jiġġiela. U tkellem mala ta' nafu x'in il-problema. Imma x'daw illum in-negozjant il-kbar nett kulħadd jaf saħħandhom, ta' laqqas il-partiti ma' għoddinhom qabżu għalih da. Meta dan l-unika. Meta da imma da l-unika vuċi li qed jitkellem fuq issue li taf tejn biex issolvi jew ittaffi ftit mill-problema għal ftit nies. U nemmen jiena l-ħafna negozji u kol żar biex jibqgħu għaddejjin, f'daflu kisib l-appoġġ. U naħseb li anke l-Labor kien jagħmel tajjeb fil-verità. Anke l-Labor bħala voti anke għax da anke fil-verità anke n-nazzjonalisti qalulu proset imma l-partit ħareġ nazzjonalista ħareġ kontri. Meta da qed fil-verità. Ma nafux il-partit qed jiġu mitmuajn mill-negozju. Imma aħseb u wara kemm ħajranġaw li qallek Ragnar li aħna ntellawhom livell. Emma il-problema flok u ma t-jitt il-għaw. Ma x-tak s-għalik tal. Etin izzul. Ġadar dira. Mela, ħana rekonċta. Ma jmux jieġġajt fan rak il-mela. Mela. Public officers are expected to give full support to the government of the day, regardless of which political party or parties are in office. When implementing government policy, public officers on values and belief should not take precedence over those explicit or implicit in government policy. Bullshit. Liġi. Liġi dik. Liġi ta' xiex, ta' Mosej? Ta' Malta. Liġi ta' Malta fej jitħollu uffiċjali pubbliċi. Sekon slajdu li liġi taż. لا تقليجي ما بولش تو جميل احنا قاعدين في احنا نيشو انا اللي راو 1984 روتا جورج اورويل مش افريت تاع نورث كوريا دولا جورج اورويل جورج اورويل تكلم فوق دانو جورج اورويل في 19 في الكتاب 1984 لكن السيرز بالك تبو في 48 جميل عارف كين فين تمورو تكلم فوق دان فوق سوشيتا سورفيلياتا فوق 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 تيرانيتا فوق اللي انت ما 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 يكولوكش بوزيسيونيت اللي انت ما يكولوكش فوتشي اللي انت ما يكولوكش لهن ويا كنت تزارت تقول لهن انت تجي ليمينات كانشيلات ما داون تيجو لين كل داون تيجو لين كل وقت اللي ادين يا تاوي شات تي اي لي جيري شات تي بات لي فوق شات في احنا كونتينوامنت في جيليادنا في البدو ام سنس تاع كانشيلاتسيوني U jina najt, ma nobdu jiex. Ma nobdu jiex. U t-kacċa mi xoħlu, dik, ħafna mill-ikbar iċ, peżem, jina nitkellem. Nużaw l-union, na nżommu, nif u għalija, nikdbu itri fil-gazzetta minar ma namlu l-ismijiet tagħna, namlu pressjoni fuq il-rappresentanti tagħna, namlu pressjoni fuq il-politiċi, namlu jimu xeħt najt, u jimma namlu dak il-persuna. Ejja, namlu pressjoni biex. Dak il-persuna waħdu ma. Andrew, għax naħseb dik hija waħda mill-ikbar issues illi hemm. Illi jekk huwa persuna waħdu da, illi forsi jinnaf ejjen nieħdu minn qed jiena ħobb nitfaħa fuqi. Illi qed jipprovaw iwafquni milli nitkellem. Jiena waħdi, x'nista' nagħmel meta għandek għexieren ta' ma nafx kemm nies qed jikwadanjaw mill-partit. Li għandek. Mela qod kif int? Għod kif intu, x-istanaj. X-għan għandek żewġ options, jew tipprova. Imma ħassolvi xi ħaġa tkun għandek għax jgħid diffiċli. Ir-risposta hija sempliċi ħafna ta' identity. Jew tipprova u forsi jiġik ċans u solvija. Jew inkella, toqgħod għaliha. Issa jien, I prefer going down fighting. Mhm. Mhm. Anajlekara. Ma dak ħafna min nies jibża. Dik hija l-problema li għandek ħafna min nies li għadin jibża. Ma jekk aħna se nibqgħu. Għandek lawn titħallas. Fuq niżgħidu tfu dawn il-mezzi. Lili titkellem huwa perikolus, aħna se nibqgħu hekk. Jiġifieri jiena l-ikbar skandlu għalija. Mhux li hu vera ta' li hemm perċezzjoni li l-istudenti jekk il-lecturer jajdilom jekk marmur kontra l-lecturer jew jargumentaw kontriħ jew kontriħ jew da se jwaħallu l-om fl-eżami jien ngħid mhux ma jkunx hemm ta' tiġri u tiġri mela ma tiġri imma tiġri kollox jiġri
Imma jien qed ngħid li ċ-chances li jiġru bil-volum illi jgħidu lek l-istudenti mhux il-każ. Le, hemmhekk naqbel miegħek ta'. Mhux il-każ. Ġieli hemm biża' il-istat, l-istat iddaħħallek, pereżempju b'dawn ir-regolamenti, iddaħħallek ammont ta' biża'. Isma' jiena għaddejt minnha. Ġiha ma taħsibx li ara ma taħsibx illi tkamż without a price ta'. It doesn't come without a price ta'. Illi inti tamel ġi kollox iġi bi prezz. Da għal f'kien minnu għal imma jiena x'għandi bżonn dan inkwit. Imma l-kuxjenza tiegħi sa hemm bżonn ikunu naħseb l-amel kien bla intu laqas imma aħna ġidhom boskujiet. Imma tal-anqas fiċċu kontana u jien dejjem jien kif ngħid lill-istudenti għax jien dik id-dinja tiegħi l-istudenti, jien ngħidlhom li tbiddel id-dinja għax bin impossibbli, nixtieq ta' nagħmilha kwadra jien id-dinja. Mirnix miserni xili. Imma li nejnek tbiddel id-dinja ta' individwu, hemmhekk possibbli. Issa rridu nsibu l-mod u rridu niddeċidu x'inhuma l-battalji li għandna ċans nerbħu. Jiena taf xi tbeżżani Andrew. Ħajdli. Illi fader wara. Illi daw in-nies illi qed jippruvaw. Għandhom bżonn mor toilet. Le l-aħħarna. Ma jeddih il-feta fejn. Jiena tbeżżan illi daw in-nies illi vera jixtiequ jitkellmu. Huwa xi kelmuni ħafna fuqha. Illi ma jkollhomx l-opportunità. L-ewwel nies kif għedna għax, per eżempju, għandhom l-onda qegħdin jiġru warajhom. Ġiġa għedna li għajna jgħidu jitilfu l-ewwel xogħol. Mela da anke l-ewwel tkellimna fuq tal-ħaddiema. Jekk inti anke tipprova taqbeż għal ħaddiem, mela da biex ikeċċik ma trid xejn. Mela allura inti sa fejn tista' tasal, mela fuq dik ma jistax nitkellem. Għaddik ma jistax nitkellem. Mela ħantella fuq il-gazzetta, ħantella fuq in-news. Kif tellajt fuq in-news ħibdew ipenġuni illi jena persuna għax nitkellem da. Kif fitxu fuqi, sorry, kif fitxu fuqi jaraw il-post jgħaj li tella til-gwida illi jena tkellem fuq di, ħadd ma jrid iħaddimni issa għaxek. Uħafna ċirkostanzi. Mhix faċli. Kif semmejna, waslu għal ħafna affarijiet ukoll. Mhux ngħid li faċli. Jiena qed ngħid li kanzi ftit sekondi ilu. Ma nafx kont qed tismani. Jiena jiena ħalla sprezz. Ħalla sprezz. U mhux darba mhux tnejn ħalla sprezz. Mhux darba ġieli żgħir, ġieli kbir, ġieli waqt, ħalla sprezz. Mela. Jiena fil- fiħsib tiegħi huwa li le faċli mhijiex u waħdek huwa ferm aktar diffiċli. Imma b'xi mod irridu nibdew inkissruh da ċiklu, jien kellha noqogħdu. Ġifieri ara, there is no issa inti trid tkun strateġiku. Ġifieri jiena nista' nibgħat il xi ħadd jitnejjek. Alright? Imma wara li nkun żgur illi nagħmel interview sib ġob. Umbaħt battu jitmejjel. Ġviri, jieni stajkun illi insib mod kif il-dan avveliħ bil-inkun sil-blower u najt għalfejn għamel. Ġviri, inti tistassib modi differenti. Is-silenzju għalija, it's an option, pero jiena ma nissuġġerieħx. Pero għanajdu għakifini, ġviri, Defni Karwana Galizja, narġan semmex, niftakru s-sit-snin tal-omiċidju taħħa, tal-assassinju taħħa, dik għamlet għazlaw. Ġviri, ma kienet mara. Illi kella income tajjeb, kella il-magazin tagħha, kienet artikolista tajba ħafna tista' tikteb kollox, minn dawn li ma tantx għandna Malta minn dawn li tikteb. Tiġi naturali. Tiġi naturali, kif aħna mpaċbxu qisu dina tikteb in a smooth way, ġifieri dawn huwa talent straordinarju li ma sibux kellu jiġina biex nikteb opinion nagħmel ġimgħa. Niktibba nidrafti għanna ħjan biddina ġivir mill biddu sal-axħar, kulla għastin taraf, ġivir dina kienet tamel opinion, bum, un l-estita. Ġivir dina ħalset prezz. Was it worth it? Ma għazibx kien worth it illi għal-le għalet in-atleddi, ġivir rovinat familja, rovinat li ovvjament miteti, it-tfal taħħa. Imma, ġivir, where do we, jien għana il-lek x'namel jien. Jien. Dak li nemmen fih, nibqa' ngħidu. Issa jew għax ma niflaħx inżomm allura. Ma jien dak li nemmen fih se nibqa' ngħidu.
نشتي آرا انت بالي تا آرا اينا كل في لودو ازا ينبالك اين تشيح من اكثر ما تقول مني اين كل في لودو نايتم كل في لودو دا اين كل في لودو اينا الرتوال تي اي ويت سمبلي شافنا امون نجيب اسبرسو نعطي الباسكوتشي وبعد نقعد في الكاروزا نهدو بالكويت نعمل 5-10 minutes عليا دا كوما الرست تي اي بيام نعمل نعمل 10 minutes ونايتم بالاسبريسو في دايين باللونغو بالزبا باتالونغو في دايين نايت ما يينا من فلوك عندي 10 minutes ما يستشي كل 10 hours اك امور ناتي الليكتشر امور نعمل الريشركة ونياف امور نين الغازين يو امور نين الفادر شسمو مارشلينو يتما تني او عملتو عفاريت بيهو كل يجري كانت اي ليف ا سمبل لايف وانا لا حال اي وانا اوتات وانا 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 بزالي عن نفسي ما ينام بات نايت ما ينام دين حالي داون الكورنوتي اللي عملو تان خسارة للناس عدين يسو شي مو شي ينام دين حالي دان البايس لي انفليتيز او في الناينتيز كنت عن تالقلبي كنت نهبو ولو الحاجة اللي كنت نايت البرانين you don't have a fucking fat lady you don't have history you don't have heritage the way you have it let me take you to the temples ينا يجو سارو يجو نيس من برا يعملوا لزميت lecturers او examiners او نستهي نستهي نجبرو بعد نيش مور نجبرو من الايربورت دا كانت غرفيش انكي السالس تاجفيري ميسو لوكراينا غرفيش جوان اوت ما تكونش تفل ما دفت تمور ينا ينا ايك لا ساد نمور ناخلف لما ديش ابل كنت مور نلقاخو مو دا بروفيسوري توب تا جينا باتي ينا ديوم داو جينا الكاردينال وينا باتي تا ديوم الباراغون ما مور شاد بالتكسي جبين هو باتشنسيا بيكوز ام بيزي نعملهم عش نستخي نستخي من بايزين نستخي من بندات ترافيكو نستخي نخدم يكلوين نجلون كاودة تاكسي عش نبدا نبزمور نتمور اليوم الهوتيلين ونا منشي سيا في الترافيك اس نبلاح اندو المدراناش تارون فاروجا اين اتنايد ليك جبيري اللورا نهالي اكين لا اما in a calculated way u forse di nitalmu ktar inti u malke in a calculated and strategic way and we have to choose our battles we have to choose our battles għana jida l-aneddot xatlik moħb mani għafbiħ għaxan kien stordit l-nifs ma għana jida l-aneddot għana jida meta għana jida شي 30 years ago اكتر نحسب شي 32 anyway كنت جوفنوت 16 17 18 او كنت مور نين السنت داك الزمين اتنسمي عش مادو شك شلو من جورنات الكورة السيرفيس تيب الفادر تيب والكيرر تيب والبروشدور تيب هذا مسي روزبالي ما موش داك ما داك الزمين كين اللي اتوام الفداليت تالي كير يترتاو دا اتفال كينو زي U darba minnom kontet ninnota dal-ħafna dwejja ta' tfalli għati sofru. U niftakar kienem dal-mentor kien xaħat illi. Kien barani l-umbadazzjoni kien jikellimni u konna jitkellem fuq u fuż. Konna jidlu sma Tony, konna jidlu. Ma I can't stand to see. Konna jidlu. Ma niflaħx nara da' dbatija kulla da' tfall. U ma nistana mel xej. U ma nistana mel xej. Taf kif uħġibni. Għalli għandek żewġ alternativi. Tnej. Għalli jew ssir parti mis-sistema. Għalli tibqa' fija u ssir parti mis-sistema. Għalli jew kellha mill-biċċa xogħol, għalli mur. Studja, tgħallem, ir-riċerka, żid il-kredenzjali tiegħek. And come back, għallu ma that means that I have a lifetime to wait. Għalli have a lifetime to wait. Għalli għalli dat-tfal tal-lum sebqgħu jsofru. Għalli ma xorta ma tista' tagħmel xejn inti, għalli sebqgħu jsofru. Għalli ma mur studja, itlaq minn dal-post. Mur studja. Tħarreċ baqat ġommuħi. Sada, mux ejtin, forsi kelli xitt. Tizadajt fil-karrieri, għak ekkamil. U ekkamil, ma jom mort studijajt, u fejn nara il-nuqqas ta' ġustizja, nitkellem fuqha. Ġviri, mux kull battalija tittiġġieli f'dak il-moment,
يكون هناك مومنتي فايت تستنى واش كان بوسيبلي عليك وكل اللي تعملها وكل ما دا تايت ازامبيو جولي يستا يكون هاد يقول لك ينا البرفير تايت ازامبيو ملكي طيب ها طيب اوكي امبروفر لا ينا وكل بالكراوس ينا وكل سبيشي اوفيامنت بني ادم لي نبروفا نجي لتالك لنمن في عاش نمن اوفيامنت لي يكون طيب ينا لي ايكولوك نيس li qed jiġu trattati ta' żibel. Wow, aw eluf, voldri ġiet in-norma. Qabel kienet għax ta' żibel biss illum ta' żibel. Qed isemmi n-norma għandu jkun xi ħadd illi neħewħ minn head of news ipoġġu ġo entità odina din entità u hija u qed nipprova nkissru lill-olvin, u nipprova nkissru lill-olvin għax bad messaġġ da. Hekk ta'. Eh. لا فولدري تاع قاس من ماما اللي هي تسمي عندو ماوش بروفيسور مالتا تاع المالتي قال لك تقبطشات من سوبر وان والتفيام سوبر وان تو تبعتو بالفورزا ليلو امك بشان كامك دا كله بشان تبعتو عشان يمكن ما امبورتاج انا ما عنديش مود بالجو لا مش اوفيا فور فاك سيك جاك انت انت تطلع بال داليو جاك دانا ما كاينش تايه بال هابس اتيخ جوب مربوط ما بريجونيري مربوط ما ديتنسيوني او تيل باغا دوبيا اك دال بايس عشان اكسر نبدا نعمل لسا نبدا نعتب البون الناس نقلب الكاروتس راسو لما نسفل زعال الفوق نعمل الموتتي خليتوني جوبا هيار عش من ليدي ركي اك السيستم لا هي اللابل تي ايوه so let's fight it let's fight it اوفيامنت لنس يتجلدو من البارتي تا خوم لي يستاو يتجلدو مش هتنايتين فيزيكامنت لديولوجي تا حزينة لتفاو في البايس عشان تي لتتشانسورا الناس لكل خاطرت يقبل مالك فيرنين كالاسل لك فندقاتيوني Ta' kuma ħażin. U jenna appella lil dawk in-nies fl-aħħar mill-aħħar jidu li għax tikkritika l-Labor, mhux il-Labor hawn fil-Gvern. Jiena Andrew jaf daqs kemm lajtlu jien il-gonzi u fuq ix-xandir nazzjonali u hekk għax ma nazzjonalisti għal-ħafna snin. Eh, u nazzjonalisti, imma llum hekk wasalna f'sitwazzjoni nemmen li hija qar minn ta' dak iż-żmien, ovvja li ħanitkellem. Hemm bżonn change issa tkun xi tkun fl-aħħar mill-aħħar hemm bżonn dik il-change. In-nies u jien appellaw il-ġenituri. Tibqawx iffissati fuq parti ta' xa parti jadbatu intom illulietkom. Ħadd mill-ġenituri ma jisimgħu data. Għaxej l-appell. Ma jagħmlu li jridu jien inkun qiegħu. Fl-aħħar mill-aħħar intom bid-deċiżjonijiet tagħkom. Tak biex ibgħu batulhom dejn l-iskola. Jew tibqgħu siegta, jew għar minn hekk tkunu kompliċi f'dal ħmiec. Fl-aħħar mill-aħħar illulietkom. Qed tħeġġu hom intom biex jitilqu barra mill-pajjiż. U għalhekk hawn 70% taż-żgħażagħ iridu jitilqu. Issa fl-aħħar meta tasal il-moment li tkun fuq is-sodda u tibda riesaq lej il-ħajja l-oħra, oqgħod tibki l-aħħar ftit sigħat ta' ħajtek għax uliedek mhux jedinaw jew irid jaqbad ajruplan biex jiġijaw, it-tort huwa kollu tiegħek. Issa jekk qed tibqa' il-bandiera tal-partit, ix-xejjera qabel uliedek. U qabel fl-ħar mill-aħħar inta x'intek tmut waħdek mit ta' bima. U fil-verità ma jkunx ħaqek aħjar. Għax inti għandek iċ-ċans li tibdel l-affarijiet. U ma tix tibdelhom. Jiena dejjem nagħti l-eżempju għax din niddiskutih ħafna mal-istudenti ta' suġġett. U jien dejjem ngħidilhom aħna nivvotaw kull darba li nitkellmu. Mhux darba kull ħames snin. Inti tivvota kull darba li titkellem. Għax inti tivvota ġifieri inti tkun qed tagħti is-sem tiegħek kull darba li titkellem. Mod żgħir, mod maż-żgħażagħ li taħdem magħhom fl-istudji tiegħek. Kull darba li titkellem qed tivvota. U dan huwa importanti u tant hekk li jien għandi raġun u ngħid għaliex għandi raġun. Għax in-nies mhux qed jivvutaw bħalissa, imma l-qija tinbidel. Għaliex? Għax in-nies qed titkellem. Għax in-nies qed tibda tiġba, għax in-nies qed tibda toqroshom. U allura inti obbligat li kull darba li tħoss li għandek titkell b'rispett, b'sens rikonċiljatorju mingħajr ħafna ħajjat u ġlied u dan kollu. Imma it's there. You have a tool. Ħallna moħħna dak qatt ma jista' jħodulna. Ħbieb,
Grazie ħafna. Sililek. Passoltu. Stanna break, assoltu jtina break da. Assoltu ntiko. Pipi break. Xe darba namlu għaxar sija. Li jimmisu maj parendu. Bix jismu. Grazie ħafna. Jina naħseb vera jkun xaġa sabiħa. Kikun jina xie lan nikrejaw round table. Naqdu xaġa ħna tlieta, għaddejta għeddin nxispu. Naqdu xaġa xie round table, xaġa xie podcast round table, unġibu n-nies u għek, illa lix, id-daw id-diskussjoni għet li id-diskutu, tantu ma interessanti. Unnies għandhom opinjonijiet. Unnies tant għandhom opinjonijiet, u tant kemm aħna it-tlieta biss nisimgħu m'għand nies differenti u minn xi għaddejna aħna wkoll apparti. Illi għanna ħafna xienajdu u naħseb ħafna min-nies jinteressaħħom. U naħseb nagħmlu tim tajjeb apparti għax vera ddaħquni għalkemm kuldarba ta' tiħtiex għalkemm għandna problema li dejjem tard, imma insomma. Għax mhux professur traffiku. Naħseb tkun xi ħaġa kieku naħseb jirna x'inna naqdu xi ħaġa, Andrew nħallija f'idejk jiena tfajtilek propos. Sadik fidejk. Jiena forsi jkolli wkoll l-aċċess li niġi għall-programmi tiegħek. Jiena qed lek x'inhi r-raġuni. Issa mhux se ngħidha hawnhekk, però jaf adapita da jaf ngħidha. Mhux se ngħidha minħabba ċertu ċirkostanzi jistgħu jiġu għalija wkoll. Però nixtieq ħafna nkun parti mill-programm tiegħek, naħseb li wkoll għand kollok ħafna nies guests interessanti ħafna. Naħseb li kikun itkellem magħhom ukoll tkun x'ismu, nitkellem miegħek ovvjament. Jiena mmerk kemm daw id-diskussjonijiet li nagħmlu huma vera interessanti u nieħu gost ħafna mhux għax quddiemu. Però ikolna ħafna discussions li fil fuq televixin u fuq radio hekk ma tantx nisimgħuhom. Allura mel kemm qajjem dawk iċ-ċertu punti li tant ikunu interessanti li ġieli anke mal-mara neqgħu hawnhekk nitkellem fuqhom bis-serjetà. Serjetà. Naħseb li noħlom fuqhom żwieġ. X'għalek proponi. Ma tant ċismu li ġieli ma naħseb fuqhom. Illum kellna oħra pereżempju fuq ta' djar li issa l-podcast li jmiss. Nitkellmu daqsxejn fuq wkoll fuq ir-renta, insomma, eċetera, eċetera. Però nitkellmu fuq ħafna issues differenti, social issues u da li naħseb li kieku jirna xiena naqdu xi ħaġa flimkien ukoll, nixtieq nisma' wkoll in-nies x'taħsbu fuqha, jekk ikollna ningħaqdu trio hemm ovvjament Andrew f'idejk. Għax darba kont qed inna tixtieq tagħmel podcast xi darba. Dawn iridu jħalluni ħabba li għandhom il-logħba tal-Ingilterra. Jani, grazie ħafna ħbieb inħeġġukom biex tagħmlu subscribe fuq il-YouTube channel tagħna, tkunu qegħdin tgħinuna ħafna kif ukoll issa. Tistgħu tagħmlu membership ukoll għal prezz vera żgħir lilna tkunu qegħdin tgħinuna immens, immens, immens. Jiġifieri ħeġġu l-isħabkom ukoll biex jingħaqdu magħna ma' din il-ħolqa hekk sabiħa. Grazzi ħafna ħbieb. Grazzi lek. Grazzi.